Inselmilkom semmija ta' Radio Katedral, jiena Tomas Anastasi, flimkien mat-tekniċi tagħna Roni u Luk Bezzina u Francesca Camilleri, sejrin inwaslulkom xandira diretta ta' ċelebrazzjoni fl-okkażjoni tal-50 sena bil-inkunazzjoni tal-inkwatru titolari tal-Assunta. Din hija xandira speċjali, replika ta' 50 sena ilu minn ta' saret l-inkunazzjoni tal-inkwatru titolari tal-Assunta ġewwa l-Pjazza Savina. Ċelebrazzjoni bħal din tista' ssir 50 sena oħra. Il-programm għal din iċ-ċelebrazzjoni jibda bil-wasla tal-Kardinal Legat tal-Papa l-jum, l-eminenza tiegħu Mario Grech fil-Katedral. Mal-wasla tal-Kardinal Legat isir kant tal-Ecce Sacerdos, żjara lil Ġesu fl-Ewkaristija u indirizz ta' Anton Tewma. Fis-sitta jibda il-pontifikal solenni mill-eminenza tiegħu Mario Grech. Fit-tmiem dan il-pontifikal jitkanta it-Tedeum bħala ratti l-ħajr lill-Alla fil-50 anniversarju tal-inkunazzjoni. Fis-7:15 tibda ħirġa l-purċissjoni bl-inkwatru titolari inkurunat. Marija daħlet fil-milja tal-ħajja u għalhekk il-kuruna tad-deb fuq rasa tixet li l-ħajja tagħha ma tgħaddix. Tibqa' l-mara ta' kull żmien li tnebbaħ lill-bnedmin kollha ħalli jagħtu widen għall-kelma ta' bina Ġesu sabiex waqt li jgħixuha huwa jsir il-ħajja tal-ħajja tagħhom. L-inkwatru inkurunat se jkun bis-sem ta' Reverendissimu Kapitlu Katedrali u akkumpanjat bil-banda ċittadina Leone. Jieħdu sem ukoll rappreżentanza tal-kapitli kollha tad-djoċesi, jiġifieri tax-Xara, tan-Nadur, tal-Arb u San George, flimkien mal-kulleġġ tal-kappillani u l-komunitajiet reliġjużi fid-djoċesi. Meta jaslu Pjazza Savina, l-ewwel li tidħol il-banda ċittadina Leone biex issib posta fuq il-palk. Imbagħad isibu posthom il-kumplament tal-purċissjoni. Il-banda Leone tilqa l-inkwatru bl-innu Warda Sbejħa tar-Rebbija. Jitwassal messaġġ mill-Papa Eljun permezz tal-Kardinal Legat, u meta ngħidu Kardinal Legat jiġifieri kardinal ġie magħżul mill-Papa għal din iċ-ċelebrazzjoni. Fit-tmiem iċ-ċelebrazzjoni jiġi esegwit l-innu l-kbir per la festa di Maria Assunta in Cielo ta' Orlando Crescimano fuq versi tal-professur Ramiro Barbaro di San Giorgio bis-sem tat-tenur Charles Vincenti, il-baritonu Alfred Camilleri u l-Aurora Youth Choir. Wara l-innu l-kbir, l-inkwatru titolari jerġa' jiġi akkumpanjat f'purċissjoni solenni lejn il-katedral bis-sem tal-banda ċittadina Leone u jidħol il-katedral bl-Ave Marija. Dik kienet sommarju ta' x'sa jsir għal din iċ-ċelebrazzjoni. Però meta jibbeda il-programm ġewwa Pjazza Savina, hemm affarijiet oħra bħal diversi qari u l-banda tdoq biċċiet tal-mużika u jkun tiġi preżentata wkoll il-fjura ir-Rosa d'Oro, l-fjura tad-deb u ħafna affarijiet oħra. Maħna nżommukom aġġornati ma' dak kollu li jkun qiegħed jiġri. Qegħdin minn mument għal ieħor nistennew il-wasla tal-Kardinal
Il-katedral ġiġa mtela bin-nies u kif għattilkom mal-wasla tiegħu il-kardinal se jsir il-kant, se jagħmel vista lil Ġesu Ekwaristija u mbagħad Monsinjur Isqof jagħmel diskors ta' merħba. Issa hekk qegħdin naraw il-kardinal, il-wasla tiegħu tielet tarax tal-katedral, hemm il-kapitlu katedrali qed jistennieh. Intaqa' mal-Isqof, issa man-Nunzju Apostoliku. Mal-Arċipriet. U issa dieħel ġewwa l-Knisja Katedrali. Issa Eminenza. Monsignor Isqof ħajindirizza Asis Kardinal tagħna Mario Grek. Illum qegħdin nilqgħuk fostna mhux biss bħala predeċessur tiegħi bħala l-Isqof ta' qabli, mhux biss bħala persuna li min jaf kemm terqet, telet u niżlet aw fuq
bħala kappillan tal-kor għal snin, mhux biss bħala għawċi li jħobb lil pajjiżu, li jħobb il-Knisja fid-djoċesi tagħna. Lejla qegħdin nilqgħuk f'dan il-katedral sabiħ bħala il-mibgħut tal-Papa. U din għalina hija okkażjoni tassew speċjali, tassew partikulari. Għax fejk il-lejla rridu naraw lil missier tagħna il-Papa Leon 14. Għalhekk nilqgħuk b'imħabba kbira, nilqgħuk b'qalb kbira, nilqgħuk f'din il-Knisja f'dan it-tempju sabiħ, nilqgħuk ippermettili ngħidlek bil-qalb jew aħjar bl-għajnuna tal-qalb, bla teba, mimlija mħabba, kollha ġenerożità ta' Marija Omna. Nitolbu lil Mulej biex ikompli jagħtik il-barka tiegħu u jgħinek fil-ħidma tiegħu. Inroddulek ħajr li lqajt it-talba tagħna u tal-Papa biex tkun hawnhekk fostna f'ismu u twasslilna il-kelma tiegħu. Grazzi.
Bħalissa il-kardinal u l-kapitlu daħlu fis-sagristija biex jibdew jippreparaw ħalli nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni pontifikali. Appena jdoqqu l-qampjena l-animatur jagħmel l-introduzzjoni ta' din iċ-ċelebrazzjoni pontifikali u l-ewwel qari se jinqara minn Marija Żammit u t-tieni qari minn Luke Spiteri. ċelebrazzjoni tal-inkoronazzjoni ta' 50 sena ilu bdiet minn nhar 19 ta' Ġunju 1780. Il-Papa Piju VI ħatar lil Vincenzo Labini bħala l-Isqof ta' Malta u Għawdex. Kienet f'kull sens tal-kelma għażla imnebħa mill-Ispirtu Santu fir-rigward il-gżira ta' Għawdex. Sal-fundazzjoni ta' Djoċesi ta' Għawdex fis-16 ta' Settembru 1864. L-Isqof Labini kien wieħed mill-iktar li taw każ tal-gżira Għawċija. Il-ħadd 28 ta' April 1781 l-Isqof Labini fetaħ il-Knisja Matriċi l-ewwel vista pastorali tiegħu f'Għawdex. Innota li l-inkwatru titolari politiku li kien magħmul minn 7 inkwatri ħdejn xulxin illum jinsab fil-Mużew tal-Katedral ma tantx kien f'qagħda tajba. Bil-mod il-mod nibet il-ħsieb li jsir inkwatru ġdid. Ma damx ma nħoloq benefattur li offra li jħallas l-ispejjeż kollha tal-inkwatru. Kien il-kanonku Benedetto Stellini, l-ewwel penitenzjarju tal-kapitlu tal-Matriċi. Imwieled ir-Rabat Għawdex fil-21 ta' Marzu 1728 bin Ġwanni Marija Stellini u Modesta. Ma damx ma wera ruħu bħala żagħżugħ brillanti. Irnexxielu jikseb lawrea mill-Kolleġġjum Melitense, l-Università ta' Malta, fil-liġi ċivili u kanonika. Kien ordnat qassis ta' età żgħira fil-31 ta' Mejju 1749. Sena wara, nhar il-21 ta' Frar 1750, unħatar l-ewwel kanonku penitenzier. Meta nħoloq il-bżonn tal-inkwatru ġdid, offra li ħallas kollox. Ma kienitx offerta żgħira għax l-inkwatru kellu jkun ta' qies kbir ħafna. 388-240 centimetru, jew kważi 4 metri għoli u 2 metri u nofs wiesa'. Intgħażel għal dan l-inkwatru l-importanti il-pittur żagħżugħ Michel Busuttil li kien għadu kif irritorna mill-Akkademja di San Luca ġewwa Ruma. L-istituzzjoni fejn kienu jitħarġu l-aħjar artisti ta' żmienu. Dwar ħajtu u ħidmietu kiteb fit-tul Joseph Attar Tabone, studjuż mix-xara li għadu mimli bl-omor, f'artiklu twil, Michel Busuttil 1762 sa 1831. Żmienu u l-patrimonju artistiku li ħallilna li kien miġjub fl-Għid tal-Assunta. L-inkwatru fih 3 taqsimiet. Il-Verġni Marija imdawra mill-anġli tiela s-sema tiddomina il-parti ta' fuq. L-iktar li jorqod u id-dera tal-Madonna b'wiġ bajdani, kollu tgawdija li jaqta' ħafna fuq l-ikħal tal-mantel imtajjar u għani fil-kisra tiegħu. It-taqsima t'isfel turi l-appostli li l-ħarsu l-fuq b'espressjonijiet u qadiet differenti minn ta' xulxin.
F'din il-parti kważi maqluha il-barra hemm prinċipijiet tal-Apostli. San Pietru fuq il-lemin u San Pawl fuq ix-xellug. L-inkwatru firmat u ddatat u konsidrat minn diversi kritiċi bħala wieħed mill-aħjar xogħlijiet ta' Busuttil. Bħalissa qegħdin nistennew il-preparamenti biex jingħata bidu għal dan il-pontifikal illi kif ġiġa għattilkom wara li jispiċċa il-pontifikal toħroġ il-pulċissjoni bl-inkwatru dritt mill-pjazza tal-Katedral għal Pjazza Savina. Din is-sena qegħdin niċċelebraw żewġ festi. Il-50 sena tal-inkwatru titolari u l-75 sena mid-dikjarazzjoni tad-domma tal-Assunta mill-Papa Piju XII. Is-sena d-dieħla jaħbad ukoll it-300 sena minn meta fl-1726 ħarġet għall-ewwel darba il-purċissjoni ta' Santa Marija mill-Knisja Matriċi. Però aħna fuq di nitkellmu sena li ġejja il-Bambini Rejt għax ħajjiġu organizzati attivitajiet biex infakru daw 300 sena li bdiet toħroġ il-purċissjoni ta' Santa Marija mill-Katedral. Nixtieq ngħidilkom ukoll, forsi anke għal dawk li għaqdu kemm ingħaqdu magħna issa, illi din iċ-ċelebrazzjoni qiegħda tiġi trasmessa wkoll fuq il-mezzi soċjali ta' djoċesi. Aħna qegħdin nagħmlu l-live streaming, hemm min jista' jara u min ma jistax jara jismagħha fuq ir-radju. Ir-Rosa d'Oro li nħadmet Ruma mill-kumpanija Safi sa titniżżel mill-Katedral sa Pjazza Savina eskortata b'żewġ pulizija u ħad titpoġġa taħt Inġbarna flimkien għal din ekku l-introduzzjoni ta' dan il-pontifikal. Fjum it-tifkira tal-50 sena bil-inkoronazzjoni tal-kwadru titolari tal-Assunta. Marija daħlet fil-milja tal-ħajja u għalhekk il-kuruna tad-deb fuq rasa tixet li l-ħajja tagħha ma tgħaddix. Tibqa' l-mara ta' kull żmien li tnebbaħ lill-bnedmin kollha ħalli jagħtu widen għal kelma ta' bina Ġesu sabiex waqt li jgħixuha huwa jsir il-ħajja tal-ħajja tagħhom. Ejjew ninaqdu ma' missirijietna sabiex inroddu ħaj lill-Alla li joġbu jagħtina lill-Verġini Marija biex tkun omm u sultana tagħna. Din iċ-ċelebrazzjoni ser titmexxa mill-legat tal-Papa Ljun 14, l-Eminenza l-Kardinal Mario Grech, flimkien mal-Isqof Anton Tewma, in-Nunzju Apostoliku għal Malta, l-Arċisqof Savio Hon Tajfaj, flimkien mal-Kapitlu Katedrali u l-Presbiteru Parrokjali.
Sertani ma' din iċ-ċelebrazzjoni il-Kappella Sankta Marija Assunta taħt id-direzzjoni ta' Mettju Sultana. Natu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi nqumu bil-wifqa sabiex natu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni pontifikali.
Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Il-paċi magħkom. Ħuti, ejjew flimkien narfu n-nuqqasijiet tagħna. Ħaġa li nagħmluha ta' sekwejt. U tafu intom meta l-affarijiet jindraw, jitilfu il-qawwa tagħhom. Imma kull darba li aħna niċċelebraw l-Ewkaristija, il-Mulej jagħtina l-grazzja li nindmu minn dnubietna. U għalhekk ħbib tiegħi ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. U bis-sinċerità kollha, bl-interċessjoni tal-Madonna, nitolbu lil Alla jaħfrilna. Nistqar l-Alla li jista' kollox, lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl, billi ħallejt dmirijieti tiegħi bl-ikbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġel bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Gloria lill-Alla fil-għoli ta' smewi.
nitolbu u Alla inti rid li ibnek tkun omna wkoll u sultana tagħna fit-tieba tiegħek atina l-għajnuna tat-talb tagħha biex niksbu l-glorja ta' wliedek fis-saltna tas-sema b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-ktieb tal-Apokalissi jagħtina ġbija ta' mara li kellha twellet iben f'kuntest ta' taqbida bejn il-ħażin u Alla. Din hija dera ta' Marija Sultana li taqsam ma' bina fis-saltna tal-imħabba li tirbaħ kollox. Nisimgħu l-ewwel qari. Mara li libsa x-xemx bil-qamar taħt rijlejha. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi. Infetaħ it-tempju ta' Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-Patt tiegħu fit-tempju tiegħu u der sinjal kbir fis-sema. Mara li libsa x-xemx bil-qamar taħt rijlejha u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. Hi kienet fit-tqala u bdiet tajjad bl-uġigħ tal-ħlas u dbati biex teħles. Imbagħad fis-sema der sinjal ieħor. Ara, dragun kbir mill-lewn in-nar, b'7 tirjus u 10 tiqrun u b'7 diademi fuq irjusu. U b'dembu kienes waħda mit-tlieta tal-kwiekeb tas-sema u għaddaba lejn l-art. U d-dragun marqat quddiem il-mara li kienet sa tilet biex kif tilet li l-bina jibilgħu. U hi wildet iben, tifel li kienet irid jira l-ġnus b'xettru tal-ħadid. U bina ġie maħtuf għal quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert. U smajt leħen qawwi mis-sema jgħid: Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Flemintek is-Sultana fid-dawl tal-glorja. Flimkien? Flemintek is-Sultana fid-dawl tal-glorja. Bniet is-Sultan joħorġu jilqgħuk. Flemintek is-Sultana imżejna b'deb ta' ofir. Flimkien? Flemintek is-Sultana fid-dawl tal-glorja. Isma' binti u ħati widen insal il-ġensek u l-dar misirek. Flimkien? Flemintek is-Sultana fid-dawl tal-glorja. Jitaxxaq is-Sultan biġmielek u intaxu sidek ħatima. Flimkien? Flemintek is-Sultana fid-dawl tal-glorja. Anti s-Sultan jeħduha biex bejbit warajja, it-tfajlit li natawla bisħaba, jittieħdu bajat ta' ferħu ta' ena, jidħlu fil-palazz tas-Sultan. Flemintek is-Sultana fid-dawl tal-glorja. Flemintek is-Sultana fid-dawl tal-glorja.
fl-ittra tiegħu lil Korintin, San Pawl jgħidilna li Kristu kellu jkun l-ewwel wieħed li jqum mill-imwiet. Iżda dawk kollha li huma ta' Kristu huma wkoll iddestinati biex jaqsmu l-glorja tas-sema. Nisimgħu it-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll isseħħ il-qawmien mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha jmutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu l-ħajja fi Kristu, imma kulħadd skont kif imissu. L-ewwel Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu, meta jerġa' jiġi. U mbagħad it-tmiem, meta Kristu jerħi s-saltna f'idejn Alla l-Missier, wara li jkun qeret kull ħakma u kull seta u kull qawwa, għax jeħtieġ li hu jisaltan sa ma jqiegħed lill-ledewwa kollha taħt riġlieh. L-aħħar għadu li jinqeret hi l-mewt, il-kelma tal-mulej. Marija tfaħħar lill-Alla għal dak kollu li huwa għamel magħha. Ħalli ninaqdu ma' Marija f'dan il-jum ta' tifkira fġieħa u nfaħru wkoll lill-Alla għal ħwejjeġ kbar li għadu jagħmel magħna permezz tagħha. Inqumu bil-wieqfa. Marija ittellet is-sema, jifirħu l-qtajja tal-anġli. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet l-Elizabetta. Malli Elizabetta semet lil Marija jisselmilha, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Elizabetta imtliet bl-Ispirtu Santu u infexxet fajta kbira u qalet: Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġieni dan li il-mulej tiegħi tiġi għandi? Għax ara malli smajt widnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li emnet li jisseħ kull ma qalilha jgħidilha l-mulej. Imbagħad qalet Marija: Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi, għax hu xeħed għajnej fuq iċ-ċokon tal-qaddija tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħinja, għax is-Setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżel is-Setana minn fuq it-tron tagħhom u olla li xkejknin. Mela b'kull ġid li minu bil-ġuħ u lon jarbathom il-barra b'xejn. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu, bħalma wiegħed lil missirietna b'risq Abraham u nistu għal dejjem.
Marija baqgħet ma' Eliżabetta għal 3 xhur u imbagħad reġgħet lura lejn darha. Il-kelma tal-mulej. Il-ġrajja tal-lum 50 sena mill-inkoronazzjoni tal-kwadru titolari tal-Assunta mhix biss okkażjoni biex nagħmlu memorja ta' avveniment storiku li jgħixet il-Knisja f'Għawdex f'dejn il-Knisja Imma għandha tkun ukoll mument ta' valutazzjoni tal-qagħda attwali tal-ħajja nisranija, viżjoni programmatika għal-futur għal-ġejjieni. Fi kliem ieħor, inħoss li llum fil-waqt li nirrikonoxxu l-eruq spiritwali u ekklesjali ta' ġensna, fil-waqt li nagħmlu ċelebrazzjonijiet biex bi gratitudni infakru lill-proġenituri tagħna li għaddewlna dan il-wirt ta' twemmin ta' valuri daqshekk nobbli u sinifikattiv li sawwar il-ħajja ta' qatt ta' individwi, familji, soċjetajiet filantropiċi, mużikali. Fl-istess ħin però l-istess konsens popolari mill-ħuq 50 sena ilu biex fl-okkażjoni tal-25 sena mid-dumma tal-Assunta isir dan ir-rikonoxximent ta' Santa Marija bħala Sultana tal-Awċejn qiegħed fuq spallejna id-dmejr li nistaqsu jekk nofs ta' seklu wara fadalx dan il-kunsens popolari u jekk il-qafas soċjali tal-lum huwiex tali li joffri serħan il-moħħ li dan il-wirt li aħna qegħdin ninfakru ser jiġi trasmess lil ġenerazzjonijiet futuri. Fi Knisja sinodali dejn mhix biss responsabilità tal-isqof tagħna, tal-isqof tad-djoċesi, imma tal-imam dejn kollha, tal-imam din kollha. Fit-tħaddejn ta' dik li s-sinodu jsejjaħ korresponsabilità differenzjata li tagħni lill-poplu għad-dejs ta' Alla. U allura l-imam din kollha huma mistennija li jwieġbu skont is-sejħa u l-missjoni ta' kull wieħed u waħda minnha. L-għażla li għamel il-poplu Għawċej meta ikkontribwixxa biex saret il-kuruna tal-Assunta eżistijaj. Ma kienx frott ta' xi għamla ta' partiġjaniżmu jew ta' folklor reliġjuż, imma kienet għażla imnebħa mill-iskrittura u mit-tradizzjoni antika tal-Knisja. Infatti, it-twemmejn li Marija li aħna nqimu fil-ġrajja straordinarja tat-tluħ fis-sema bir-ruħ u l-ġisem, it-twemmejn li Marija hija Sultana tal-ħolqien kollu għandu fundament bibliku
huwa rikonoxxut mit-tagħlim tal-missirijiet tal-Knisja sa mis-seklu 4 fosthom San Gergor Nazianzienu, San Ġerolomu, li Sitna Marija li fi kliem Sant'Andrea minn Kreta hija reġina tal-ġeneru uman kollu, hija nkoronata huwa ikkonfermat mill-awtur tal-ktieb tal-Apokalissi kif smajna fl-ewwel qari. Mara li jibsa x-xemx bil-qamar taħt rijlejha b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasa. Fost dawk li jinterpretaw dawn is-simboli bibliċi hemm qbejl li dawn it-12 kewba jirrappreżentaw it-12 il-tribu ta' Iżrael. Fi kliem ieħor il-poplu il-magħżul ta' Alla. Oħrajn iżidu jgħidu li f'din il-kuruna ta' 12 kewba għandna rappreżentazzjoni ta' 12 l-apostlu li fuqhom Ġesu waqqaf il-Knisja raffigurata f'Marija. Però mal-prova ta' żmien din il-kuruna ġifieri ta' 12 il-tribu ta' Iżrael mhux biss tilfet il-ġmiel tagħha imma saħansitra ġarbet ħsarat. Fil-każ ta' 12 tribu dawn l-ewwel infirdu f'żewġ fazzjonijiet, dawk ta' fuq u dawk ta' isfel, imbagħad seħħet l-ewwel invażjoni barranija dik tal-Assirja. Hawnhekk il-poplu Alla tħallat ma' nies bla twemmejn, idolatri, illi fejn infiltraw bl-imġieba pagana tagħhom fil-ħajja ta' dawk li kienu jemnu f'Alla ta' Abraham, ta' Isaac, ta' Ġakob. Bil-mod il-poplu l-magħżul beda jinnamra ma' stili ta' ħajja illi kienu jikkontrastaw qatih ma' dak imnebbaħ minn Alla. Tilfu l-boxla morali, saru nies bla skruplu, ftaqru spiritualment, tant illi il-poplu Alla nisa lill-Alla. Għalkemm fil-qoxra baqa' poplu reliġjuż, għalih Alla jgħid dan fi kliem il-profeta Eżajja, dan il-poplu resaq ħdejja b'fommu u b'xofteħ biex iqimni imma qalbhom il-bogħod minni. Is-seħer tal-paganiżmu ħatfilhom qalbhom, moħħhom u ruħhom. L-awtur tat-tieni ktieb ta' Slaten jiddiskrivi din l-invażjoni tal-Assirja f'dan il-kliem. Is-sultan tal-Assirja karkar fl-eżilju lill-Iżrael għax huma ma semewx mill-kelma tal-mulej Alla tagħhom, kisru il-patt u ma semewx u lanqas għamlu dak kollu li ordnalhom Mosè il-qaddej tal-mulej. Kien frott ta' din l-esperjenza qarsa li wara għad ta' snin fih dan il-fdal tal-poplu ta' Alla, il-fdal għax minn poplu kbir sar minoranza, dawn bdew jitkellmu dwar dik li sejħula restawrazzjoni ta' dan il-ġens li kien tilef l-identità tiegħu. Hekk reġgħet bdiet tixel il-fjamma tat-tama fil-qalb tal-poplu li beda jinbena mill-ġdejt. Il-bidu ta' dan il-proċess ta' tqejjejt mill-ġdejt ta' pedamenti soda għal dan il-poplu tafu x'kienet? Kienet is-sejba li jagħmel ir-re Ġożija ta' dik li nistgħu nsejħula il-ġebla tax-xewka li fuqha sserraħ il-binja kollha. Ġifieri is-sejba tal-ktieb għaddejs tal-kelma tal-Alla. Hemmhekk bdiet ir-restawrazzjoni. Hekk mela il-kuruna ta' 12 il-tribu tkisret
imma reġgħet bdiet tiġi restawrata. Proċess ta' tisfija u tiġdejt illi rrepeta ruħu drabi oħra sakemm fl-aħħar ġie Kristu. Eżistijaj, bil-mandat moti lili mill-Papa il-Jun 14 biex f'din l-okkażjoni jikteb il-Papa f'littra insaħħaħ il-ferħ tal-Vanġelu lil poplu miġbur fl-imkien lilkom allura konxju li l-antenati tagħna fi kliem il-Papa l-Jun 14 żejnu b'kuruna ta' deb u ġawar mażul biex jesprimu l-imħabba li ma titfissirx bil-kliem ta' Alla lejn il-bnedmin, illum nixtieq nagħmel mistoqsija waħda. Aħna konxjej li l-kuruna li tilma fuq ras Santa Marija tagħna jista' jiġrila bħal kuruna ta' 12 kewba li tirrepreżenta 12 il-tribù ta' Iżrael jew aħjar il-poplu il-mażul ta' Alla, din id-domanda li nixtieq inħallilkom. Aħna konxjej li kif ġara fl-istorja tal-poplu ta' Alla fi żmien qabel Kristu jista' jiġri wkoll lil poplu għaddejs ta' Alla miksub bit-twelejt bil-passjoni, il-mewt u l-qawmien tal-iben Alla u iben Marija. Aħna konxjej li fostna għaddejja invażjoni ta' qawwiet kulturali u pseudokulturali minn barra b'kompliċi lokali li min-naħa qed tkattar il-ġejt tal-ftejt u fl-istess ħin toħloq għamliet ta' faqar ġodda. Qed naqrilna it-teżor tal-valuri u l-virtujiet umani. Qiegħda tisseduċina gradwalment b'tali mod li saħansitra twassalna biex ninsew lill-Alla u min jarmi lill-Alla eżistijaj jasal biex jarmi lill-bniedem. Qiegħda tqabbadna toroq li daħluna ġol-ħajt u b'konsegwenza li għandna qatt ta' persuni, qatt ta' familjej midruba anke gravament. Qiegħda tisir ilna il-libertà vera għaliex toħol ilna qatt ta' dipendenzi. Qiegħda twassalna biex nixtru il-karfa u narmu d-deb. Qed toffrilna il-pjaċir imma mhux il-ferħ. Fuq kollox, hija invażjoni li qed tisir ilna it-tama vera. Billi fl-ittra li semmejt aktar il-fuq, il-Papa l-Jun 14 jitlobni biex bħeġġa nallem lil poplu ta' Alla dwar l-interċessjoni tal-imqazza Marija u l-assunzjoni tagħha. F'din l-okkażjoni solenni ippermettuli neżortakom ħalli tassu biex il-kuruna li qed iżejjen lil Santa Marija tibqa' sħiħa u bla ma tifsa billi tkun verament kuruna li tirrappreżenta il-poplu għaddejs ta' Alla fi gżiritna. Jekk mir-riflessjoni li minn qalb nistedinkom tagħmlu taħt it-tmexxija għaqlija tal-isqof tagħna taraw li l-kuruna qiegħda tixxaqqaq, allura huwa urġenti li flimkien nieħdu bis-serjetà il-ħidma tar-restawrazzjoni li l-fundament tagħha huwa Kristu u l-Vanġelu tiegħu. Kejf l-Re David li darba rid jibni tempju lill-Alla, il-mulej qallu mhux int tibni li dar, imma jien nibni dar lilek. Hekk il-lejla nħoss lil Santa Marija li 50 sena ilu qednila l-kuruna u llum qegħdin nerġgħu inġeddu dan l-att reliġjuż nisemmew tgħidilna mhux intom tqiedu l-kuruna lili, imma jien nenkom tiksbu kuruna li ma titbielx. B'dan il-mod il-poplu tagħna, il-poplu Għawċej,
il-poplu tal-Assunta ikun koruna prezzjuża fuq rasa. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Eżistija jew flimkien nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox. Li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kullu li jidher u dak li ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdin ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bieħsal kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmejn wal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. Fit-tilgħtum għamen bil-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema jiet fuq il-lemin tal-missier u għandi jerġi ġib il-glorja biex hemm il-ħaq mill-ħajjejn u l-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. L-ma jweġġa fl-imkien mal-missieru mal-liben u li tkellem fom il-profeti f'knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mumdija waħda. Nistanna l-qawma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Nitolbu lil Alla li tagħna lill-Ommu Marija bħala sultana tagħna u fiċ-ċokun tagħna nitolbuh u ngħidulu tidħol għalina quddiemek mulej ibnek il-għażejż. Tidħol għalina quddiemek mulej ibnek l-għażiż. Sabiex il-Knisja taraf Marija dak li tixtieq u tittama li tkun fil-glorja tas-sema. Nitolbu. Sabiex il-Papa Ljun 14, il-Kardinal Mario Grech, l-Isqoftan Anton u l-poplu Nisrani kollu jaraf jimxi fl-imkien fuq l-eżempju tal-Knisja tal-bidu, miġbura madwar Marija fiċ-ċenaklu, ħalli nkunu dejjem lesti nilqgħu it-tnebbieħ tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Nitolbu. Jina quddiemek mulej ibnek il-għażiż. Sabiex għat-talb ta' Marija Sultana tal-Paċi, permezz ta' dialogu, il-gvernijiet jelbu kull ma jista' jfixkel il-paċi u l-ftehim bejn il-ġnus, partikolarment fl-artijiet fejn hemm il-konflitti u l-gwerer. Nitolbu. Tidħol għalina quddiemek mulej ibnek il-għażejż. Sabiex għat-talb ta' Marija Sultana tal-Ħniena li mniktin isibu l-faraġ, il-morda kollha jkollhom il-fejqan u l-midinbin jaqilgħu il-maħfra ta' dnubietom. Nitolbu. Tidħol għalina quddiemek mulej ibnek il-għażiż. Sabiex il-benefatturi kollha, saċerdoti u lajċi li ħadmu għal ġrajja tal-inkurunazzjoni jirċievu l-kuruna li ma tidbilx fis-sema. Nitolbu. Tidħol għalina quddiemek mulej ibnek il-għażiż. Sabiex aħna l-kol hawn miġbura nemmnu fis-sħiħ li Kristu jsaltan u nħabirku biex inkunu bennejja tas-saltna tiegħu. Nitolbu. Tidħol għalina quddiemek mulej ibnek il-għażiż. Partikolarment nitolbu għal dawk li għalihom qegħdin noffru din l-Ewkaristija, il-benefatturi ta' dan il-katedral, Marija Grech, Mikelina u Carmelo Lanzon u Lino Saliba, Benna Grech, Marija Tard, Gianni Grazia Lori u Marija Xikluna, Marija Grech Buttigieg, l-erbieħ tal-familja Sajdu Lina Lupi u Joseph u Josephine Caruana. Nitolbu. Tidħol għalina quddiemek mulej ibnek il-għażejż. U Alla, inti rid li ibnek tkun omna u sultana tagħna. Fit-tieba tiegħek għatina l-għajnuna tat-talb tagħha biex niksbu magħha l-glorja ta' wliedek fis-saltna tas-sema. Bi Kristu Siedna. Is-saltna ta' Marija tittebendi mill-lotja sħiħa tagħha lil Alla. Ejjew nintelqu fid-dejn il-mulej billi noffru lilna nfusna f'dan is-sagrifiċċju qaddis ħalli bħal Marija insaltnu f'dak li jibqa' għal dejjem.
Issa wasal il-ħin tal-offertorju u l-offerti sejrin jitresqu lejn l-artal minn Raymond Zara, Tony Wester Camilleri, Silvia u Giangiu Grek u Nancy Grek. Jitolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, Ommu Sultana tagħna, inresqu quddiemek mulejda l-offerti
u nitolbuk li jkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bnieden li fuq is-salib offrilek lilu nnifsu vittma bla teba u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kum, nerfew qlubna l-fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew, mulej Mister Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. U nollu bit-tifħir il-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni fġieħ il-Verġni Imqazza Marija. Is-Sultana ħanina li ġarbet b'mod speċjali il-qawwa tal-ħniena tiegħek u tilqa' lil dawk kollha li jmorru għandha u tisma' lil dawk kollha li jitolbuha l-għajnuna fil-hemm tagħhom. Dik l-om ħanina u d-dnejja dejjem miftuħa għat-talb ta' wlieda biex tiksbilhom ħniena u taqlalhom il-maħfra ta' dnubietom. Dik il-Ministru tat-Tjieba li bla qiegħda titlob għalina lill-ibnek biex jagħni il-faqar tagħna bil-grazzja tiegħu u bil-qawwa tiegħu isaħħaħ in-noqqas ta' ħila tagħna. Bih il-tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u nkantawlek. Għaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Għaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem bid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs, rat il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum.
Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċej reġa' rat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċej ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċej tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisew wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon 14. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli. Il-Kardinal Marju li qiegħed jippresjedi din l-Ewkaristija. L-Isqof Savio Hontajfaj li qed jikkonċelebra. L-Isfijiet Charles u Joe u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna jirastu bit-tama tal-Elmin. Ftakar fil-mejtin kollha aħallum quddiemek ifidal ta' sebt tiegħek. Ħin għalina jkoll nitolbuk għattililna ukoll wirt tal-ħajja tad-dejjem flimkien mal-Verġni Maqassa u Mala Marija, mal-Arus tagħna San Giuseppe, mal-Apostoli u mal-Qadissin kollha li jgħix fil-ħiberija tiegħek u sal-mibitu tad-dinja. Ammella li magħhom infaruk sebuħuk bi Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda eħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trejt fija, int li teħx fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin.
Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu li neħid nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Waqt li nersqu l-artal biex nirċievu lil Ġesu li huwa l-iben ta' Marija, nitolbuh sabiex tikber fina s-saltna tiegħu, saltna ta' qadi u ta' imħabba lejn kulħadd. Għal benefiċċju ta' dawk li għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux jirċievu s-sagrament tal-Ewkaristija, ejja ngħidu flimkien it-talba ta' tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab da bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik. Nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
insibu l-kotba tal-kant li jen fil-bankijiet, fis-siġġijiet u sejrin insibu numru 82 ħalli flimkien inkantaw dal-innu taratti l-ħajr it-tedejum feluq dawn il-50 sena. Bil-wieqfa. Tedeum laudamus. Eternum Patrim, omnis terra veneratur. Tibi cherubim et serafim, incessabili voce proclama. Sunt celi et terra, majestatis gloriae Tue. Profetarum laudabilis numerum. Orbem terrarum sancta confitetur ecclesia. Venerandum tuum verum et unicum filium. Rex gloriae Christe. Tu ad liberandum susceptus homine, honor visti virginis uterum. Dei sedes in gloria Patris. Dergo quesimus sui famuli suvveni, o prezioso sanguine redemisti. Salvum fac populum tuum, Domine,
et benediker editatitur. Per singulos dies benedicimus te. Ignare Domine die isto, sine peccatum nos custodire. Fiat misericordia tua, Domine, super nos. Speravimus in te. Nitolbu, irċivejna mulej is-sagramenti tas-sema, fiċ-ċokontana nitolbuk biex ikun jistħoqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem. Aħna li bil-qima kollha qegħdin inġeddu t-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija, Ommu Sultana tagħna bi Kristu Sidna. Wara li jintem l-innu tal-aħħar, ġentilment nitlobkom sabiex noħorġu bil-kalma mill-Knisja, nistennew sabiex il-helpers fis-sagristani kunu jistgħu jorganizzaw il-kwadru ħalli joħroġ proċessjonalment. Waħna nkunu nistgħu nilqgħuh bil-kant tal-Eva Marija fi bissem tal-Banda Leone fuq barra fil-pjazza u eventwalment nimxu miegħu sa Pjazza Savina fejn ikun hemm seating għal kulħadd. Nitlobkom sabiex issegwu dawk id-direttivi li jagħtuna l-ushers. Baxxu raskom għal-barka ta' Alla. Alla ħanimġieħ l-imħabba li kellu għall-Om ibnu, jagħtikom is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem. Ġesu Kristu frott imbierek tal-Verġini Marija, iżejjinkom b'kull virtu ħadd tkunu aktar toġbu. L-Ispirtu Santu li niżel fil-Verġini Marija jagħtikom il-ħlewa tas-sliem biex iħeġġiġkom għall-għaqda fih dan il-Knisja. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej.
Mela, hekk qed naraw kif spiċċa il-pontifikal, issa sa tingħata bidu qed isiru l-preparamenti biex toħroġ il-purċissjoni. Ġiġa qegħdin iħejju biex iċaqarqu l-inkwatru titolari u il-bidu tal-purċissjoni sa tibda billi l-Banda Leone issellem bid-daqq tal-Ave Maria u tkompli bil-marċi reliġjużi ta' Vincenzo Ciappara. Sa jingħata wkoll salut minn fuq l-olja ta' Gelmus. Il-format tal-purċissjoni u hekk: l-ewwel l-Scouts, it-tieni il-Banda Leone, it-tielet il-Fratelli, imbagħad tfal iferxu l-fjuri, wara abbatini, reliġjużi, kolleġġ tal-kappellani, il-kapitli tax-xara, tan-Nadur, tal-Arb u San George, u wara l-kapitlu tal-Katedral. Wara l-kapitlu tal-Katedral se jkun hemm żewġ pulizija bir-roża Doro u l-uniformi ċerimonjali. Wara l-isqfijiet biċ-ċerimonjerija magħhom, kardinal legat b'żewġ monsinjuri miegħu, żewġ abbatini b'żewġ knieser u l-inċens quddiem it-titular, u t-titular inkurunat akkumpanjat minn 4 fratelli bil-lanterni. L-ewwel bdejt intikom xi tarif fuq l-inkuronazzjoni li saret 50 sena ilu. Meta l-Papa Piju VI ħatar lil Vincenzo Labini bħala Isqof ta' Malta u Għawdex. Meta l-Isqof Labini fetaħ il-Knisja Matriċi fl-ewwel vista pastorali tiegħu f'Għawdex innota li l-inkwatru titolari politiku li kien magħmul minn 7 inkwatri ħdejn xulxin jinsab fil-mużew, illum jinsab fil-Mużew tal-Katedral ma tantx kien f'qagħda tajba. U bil-mod il-mod nibtet il-ħsieb li jsir inkwatru ġdid. Il-kanunku Benedetto Stellini offra li jkun il-benefattur tiegħu. U intażel għal dan l-inkwatru importanti il-pittur żagħżugħ Michel Busuttil li għex bejn l-1762 u l-1831 u li kien għadu rritorna lura lejn Malta mill-Akkademja di San Luca ta' Ruma. L-inkwatru fih 3 taqsimiet: il-Verġni Marija madwawra mill-anġli tiela s-sema tiddomina il-parti ta' fuq. L-iktar li jolqotu id-dera tal-Madonna b'wiġġ bajdani, kollu tgawdija, li jaqta' ħafna fuq l-ikħal tal-mantell imtajjar u għani fil-kisra tiegħu. It-taqsima ta' isfel turi l-apostli ħarsu l-fuq b'espressjonijiet u qadiet differenti minn ta' xulxin. F'din il-parti kważi maqluha l-barra hemm prinċipijiet tal-apostli, San Pietru fuq il-Lemin u San Pawl fuq ix-xelluk. L-inkwatru firmat u datat u konsidrat minn diversi kritiċi bħala wieħed mill-aħjar xogħlijiet ta' Busuttil. Nhar l-10 ta' Awwissu tal-1971, waqt l-andunanza ta' Santa Marija tal-Kapitlu Katedrali, Monsignor Carmelo Cicluna, vigarju u kurat jew aħjar pro-arċiprit tal-Katedral, ressaq proposta dwar dan l-inkwatru. L-adunanza ta' Santa Marija kienet l-iktar laqgħa importanti li l-kapitlu kien jagħmel tul is-sena, għax matula kien jingħata rendikont tal-iktar ħwejjeġ importanti relatati mal-Katedral. Illa ssir għal mijiet ta' snin, b'eċċezzjonijiet żgħar fis-sala kapitulari fil-ġimgħa ta' qabel il-festa tal-Assunta. Monsignor Carmelo Cicluna fakkar li 4 snin oħra kien jaħbad eluq il-25 sena mid-dikjarazzjoni tad-domma tal-Assunzjoni.
Stqal li kien jixraq li dan l-avveniment jitfakkar bl-inkuronazzjoni tal-inkwatru titolari. L-Arċidjaknu Pawlu Kawki u d-dekan Giovanni Bosco Gawci issekondaw il-proposta u proponew li jittieħed vot dwarha. Il-kapitlu qabel unanimament mal-proposta u qataħħa li jibgħat petizzjoni dwar dan lill-Isqof. Sar bilu wkoll li fil-ġimgħa ta' qabel il-festa ta' Santa Marija jitqiegħed reġistru biex jinġabru l-firem għal din il-petizzjoni. Hekk sar u sa 15 ta' Awwissu kienu ffirmaw fuq 5,000 ruħ. Il-kapitlu u l-poplu wera x-xewqa tiegħu b'mod konkret meta beda l-ġbir għall-kuruna. Ma kienx hemm familja waħda mill-parroċċja li ma tatx dak li setet, flus, fidda, deb jew ħaġar prezzjuż. Dak iż-żmien l-Isqof ta' Għawdex kien Giuseppe Paċ. L-Isqof li nhar 29 ta' April tal-1956 awtorizza d-dħul tal-vara ta' Santa Marija fil-katedral. Saħħtu kienet bdiet tonqos u għalhekk kien ingħata l-għajnuna fit-tmexxija tad-djoċesi. Nhar l-24 ta' Frar 1967 Dun Nikol Kawki, assis mill-Arb, inħatar Isqof Awżiljarju u amministratur apostoliku ta' Għawdex. L-Isqof Paċ miet nhar il-ġimgħa l-kbira 31 ta' Marzu 1972. Sa maż-żmien li kien amministratur apostoliku, l-Isqof Kawki wera li jaqbel mal-inizjattiva. Nhar l-20 ta' Lulju 1972 inħatar is-seba' Isqof ta' Għawdex. Sa dan it-tant kompla jsir il-ġbir għall-kuruna u sar appell bil-kbir qabel il-festa ta' Santa Marija tal-1974. Fl-ewwel paġna tal-Għid tal-Assunta, numru 9, kulħadd kien mistieden jagħti sehemu. Ngħinu l-koll mill-aħjar li nistgħu, ħanpoġġu kuruna fuq ras Santa Marija. Ftit wara, meta kienu nġabru l-fondi meħtieġa, l-Isqof Kawki ressaq it-talba għall-inkuronazzjoni lis-Sagra Kongregazzjoni tal-Kult Divin. Nhar 28 ta' Frar 1975, il-Papa San Pawlu VI bil-Breve Apostolika Qui Dignitatem tal-approvazzjoni tiegħu għall-inkuronazzjoni il-Breve li ġġib il-firma tal-Kardinal Giovanni Villot, segretarju tal-Istat tal-Vatikan. Il-Papa ħatar lill-Kardinal Franco Seper, prefett tas-Sagra Kongregazzjoni għad-Dottrina tal-Fidi, bħala legat tiegħu u għaldaqstant din tissejjaħ Inkuronazzjoni Pontifiċja. Nhar 15 ta' Diċembru tal-1974 inħatar kumitat b'rappreżentanza tal-Kapitlu Katedrali, tal-Parroċċja tal-Katedrali u tas-Soċjetà Filarmonika Leoni biex ifassal il-programm. Is-Segretarji Ġenerali tal-Kumitat u żewġ muturi wara l-organizzazzjoni tal-inkuronazzjoni kienu Monsinjur Balmero Cicluna, il-Pro Arċipriet tal-Parroċċja u d-Dekan Monsignor Giovanni Bosco Gawci. Kien deċiż li l-inkuronazzjoni ssir il-ġimgħa 15 ta' Awwissu 1975. Id-disinn tal-kuruna sar minn Giuseppe Gallia tar-Rabat Malta u x-xogħol tad-deheb mid-ditta De Giovanni Metalli Prezzjosi ta' Milan. L-muntar tal-ħaġar prezzjuż sar mid-ditta Edgar Bonello tal-Belt Valletta. Il-kuruna tad-deheb tiżen 600 gramm u fiha 38 brillant, żewġ Smeraldi, 6 rożi u 6 rubini. L-inkuronazzjoni kienet mistennija b'ħeġġa kbira. Din l-istennija hija espressa bi kliem meqjus minn Giannino Cremona fil-poeżija lil Marija Assunta f'jum l-inkuronazzjoni. Qatt ma żerna jum isbaħ f'Awwissu fuq din l-art sbejħa tagħna l-Awċin. Qatt ma deru hekk sbejħa urżina fuq ix-xefa li l-wien imżewqin.
Hemm fil-bogħod fejn is-sema u l-baħar jitbaxxew biex ibusu l-xulxin. Kien hemm festa ta' ġmiel u kuluri, lewn id-diem, lewn il-qrol u l-peprin. Sa minn diversi jiem qabel fuq il-bieb tal-katedral qiegħdet skrizzjoni kbira b'dawn il-kelmiet. Feluq il-25 sena mill-proklamazzjoni solenni tad-domma tal-Assunta. Il-Kardinal Franjo Seper fil-15 ta' Awwissu 1975 fost lajjat ta' poplu ferrieħi se jinkuruna ix-xbieħ ta' Santa Marija, meqjuma fl-inkwatru titolari tal-Katedral ta' Għawdex, biex din il-ġrajja għażiża tibqa' fi qlubna lawċin, sakemm itul iż-żmien mafkar ta' mħabba, raġġ ta' dama, ġenna ta' sbuħija. Il-Kardinal Franco Seper ippresjeda l-pontifikar solenni ta' nhar Santa Marija. Dritt wara l-omelija sar il-kuntratt tal-qoti tal-kuruna u domin-notar John Busuttil. L-qotja saret mill-komunità parrokjali tal-Katedral, rappreżentata minn John Cremona, President tal-Banda Leone, u Marija Zammit, id-direttriċi tal-korijiet tal-Katedral, lill-Arċidjaqnu Pawlu Kawki, fisem il-kapitlu katedrali. Ix-xhieda kienu segretarji tal-Kumitat Organizzattiv, il-Pro Arċiprit Karmelo Xikluna u d-Dekan Giovanni Bosco Gauci. Iċ-ċerimonja tal-inkoronazzjoni saret nhar Santa Marija wara nofsinhar. Fis-sitta telqet purċissjoni bl-inkwatru titolari mill-Katedral. Il-Banda Leone akkumpanjat il-purċissjoni lejn Pjazza Savina u lura. Il-kuruna refaħħa Dr. Anton Buttigieg, Viċi Prim Ministru. Kienu preżenti f'kollox 7 isqfijiet u l-miġema kienet immexxija minn Serent Nimamo, President tar-Repubblika ta' Malta. Wara ċerimonja qasira, il-Kardinal, assistit minn Nikol Kawki, Isqof ta' Għawdex, imma Giuseppe Merċija, Isqof Awżiljarju ta' Malta, qiegħed il-kuruna fuq ras Santa Marija. Dlon kien daqlinnu tal-inkoronazzjoni, kliem ta' Ġenninu Cremona, mużika ta' Maestro Patri Albert Borg Agostinjan. Kulħadd kanta vuċi waħda mal-banda. Kemm tixraqlek Marija l-kuruna, li nisġulek għar-rasek lawċin, mid-djamanti, mill-ħaġar leqqini, mill-brillanti, mid-deb l-iktar fin. Il-ħadd 17 ta' Awwissu saret il-purċissjoni ta' Santa Marija. Il-folo li mlew l-inħawi tal-Katedral u Pjazza Savina nhar Santa Marija reġgħu ġew għall-purċissjoni. In-nannu tal-Kardinal Mario Grek li meta kienu se jittrasferixxu l-purċissjoni għal ħadd beżaw li ma jkunx hemm nies jumejn fuq Santa Marija. Imma in-nies lil Santa Marija trida wisq. Bħalissa qegħdin naraw li l-inkwatru titolari ħareġ mill-Knisja Katedrali u qiegħed fil-pjazza biex jibqgħu niżlin bih lejn Pjazza Savina fejn hemmhekk għandha ssir ċelebrazzjoni oħra. Issa se naqralkom artiklu Ġrajiet il-Kuruna. Dan l-artiklu nkiteb 50 sena ilu u ħassejna li nerġgħu nipproteġuh għall-interess tal-qarrejja u kien miktub minn Monsinjur Giovanni Bosco Gauci. Min iżur il-Knisja Katedrali ta' Għawdex mill-15 ta' Awwissu l-qudiem, żgur li jaqaf jammira l-kuruna tal-Madonna meqjuma fl-inkwadru prinċipali tal-Knisja Ewlenija ta' Għawdex. Għalkemm il-kuruna tinsab fil-oli, għaliex fil-oli hija xbieħa tal-Assunzjoni, però sbuħija tagħha tidher minkejja tant qoli. Ħsibt li ngħid xi ħaġa dwar l-istorja ta' din il-kuruna biex il-ħidma ta' tant Għawċin u Maltin flimkien mal-ġenerożità tagħhom tibqa' mfrakkra għal dejjem.
15 ta' Diċembru 1974, il-Kapitu Katedrali ħatar delegazzjoni kapitulari biex tuħsib tfassal u twetta il-programm tal-inkunazzjoni tal-inkwatru tal-Assunta. Bħala delegati tal-Reverendissimo Kapitlu intażlu l-wisq Reverendu Monsignor Carmelo Cicluna, Giovanni Frendo, Tomas Kurmi u Giovanni Bigawci. Fl-ewwel ta' Jannar 1975, wara s-servizz liturġiku ta' filgħaxija, id-delegati kapitulari iltaqgħu għall-ewwel darba biex jibdew il-ħidma tagħhom għall-inkunazzjoni. Sa mill-ewwel laqgħa tagħhom, id-delegati qablu li għandha tiġi maħduma kuruna sabiħa kif jixirqilha l-Verġni Ommalla u kif jaqbel li jkun hemm fil-katedral tad-Djoċesi. Qablu wkoll li l-offerta għal din il-kuruna jixraq li ssir mid-Djoċesi kollha, peress li l-inkunazzjoni kellha tkun ġrajja li torqod lill-katedral mhux biss bħala komunità parrokjali, imma wkoll bħala l-Knisja Prinċipali tad-Djoċesi Awċija. Wieħed kien jistenna li l-komunità parrokjali tal-katedral tkun ta' eżempju għad-Djoċesi kollha fl-offerti meħtieġa għall-inkunazzjoni. Fil-fatt huwa dmir tagħna nistqarru li bħas-soltu il-parruċċjani tal-katedral urew ġenerożità tassew kbira u taw il-kontribuzzjonijiet tagħhom hekk kif bdew jaslu l-ewwel talbiet għall-offerti f'Jannar li għadda. Sabiex il-kuruna tkun tassew artistika u sabiħa u tkun ta' bilħaq oġġett ta' valur, għad li l-offerti tal-flus u tad-deheb huma taħtieġa essenzjali, però mhumiex biżżejjed. Jeħtieġ ħafna ħsieb. Il-parir ta' nies esperti minn diversi aspetti li kellhom jorqtu l-kuruna. Kien għalhekk avviċinat is-Sur Giuseppe Gallia tar-Rabat ta' Malta biex iħejji d-disinn tal-kuruna. Dwar il-ħaġar prezzjuż li kellu jitpoġġa fiha, avviċinajna lis Sur Giusi Tabone flimkien mal-orefiċjeri oħra. B'mod partikolari rridu nsemmu fost l-orefiċjeri lis-Sinjura Kelina Lanzon li barra mir-regali personali tagħha f'ħaġar ta' valur biex jitpoġġa fil-kuruna, ta' tajnuna l-aktar siewa bil-kuntatt li ħollitilna ma' Sur Giuseppe Borg ta' Malta. Is-Sur Borg wara interess l-aktar kbir fil-kuruna ddisinjata t-titular. Lilu lil Monsignor Carmelo Cicluna laqana għandu kemm il-darba xi drabi wkoll flimkien mad-disinjatur tal-kuruna, is-Sur Gallia. Mhux biss tagħna l-pariri tiegħu bl-ebda ħlas, iżda għoġbu wkoll jirregala rużetta tas-sew sabiħa li kif kien xieraq poġġi f'post prominenti tal-kuruna. Wieħed jifhem li l-aktar ħaġa importanti kienet li konna disinn artistiku tal-kuruna. Is-Sur Gallia għamel il-possibilità tiegħu kollha biex jissodisfa din ix-xewqa tagħna. Huwa ġie diversi drabi minn Malta biex jistudja l-inkwatru titolari u biex jieħu l-qisien eżatti ta' rasi xbija tal-Madonna. Fit-8 ta' Marzu 1975, is-Sur Gallia batinna l-ewwel sketch tad-disinn li jiena urejt lid-delegati kapitulari li approvawh. Wara li fissirt lill istess Monsinjuri li n-nies oħra esperti fil-qasam ta' din l-arti kienu sodisfatti b'dan id-disinn ta' Sur Gallia, inkarreġajnieh biex iħejji d-disinn finali li intbatilna fil-25 ta' Marzu 1975. Id-disinn finali tressaq quddiem il-Kapitlu Katedrali u fis-6 ta' Mejju 1975 approvah. Dan id-disinn kien espost fil-katedral fit-19 tal-istess xahar. Intoġob sa mill-bidu u aktar intoġob meta fis-7 ta' Ġunju 1975 poġġejna fin-niċċa ta' Santa Marija mudell preċiż tal-kuruna maħduma fil-ġibs mill-istess disinjatur. Wara li s-Sur Gallia kellu l-approvazzjoni tagħna biex jieħu ħsieb l-eżekuzzjoni fid-deb tal-kuruna fuq id-disinn elaborat minnu, huwa komunika mad-ditta Di Giovanni ta' Milan fejn kellha tinħadem il-kuruna. Irridu ngħidu wkoll li qabel ma' Sur Gallia kellu l-approvazzjoni tagħna biex jiffinalizza l-kuntatti tiegħu mad-ditta Milaniża, urina diversi xogħlijiet li kienu maħdumejn mill-istess ditta,
fosthom xi messal tal-fidda tal-Knisja Arċipretali tal-Ormi kif ukoll gandlieri tal-fidda tal-Parroċċja tal-Qalb ta' Ġesu fil-Fontana Għawdex. Fl-14 ta' Lulju tal-1975, is-Sur Garja mar Milan biex jara personalment l-eżekuzzjoni tal-kuruna li nġabet minnu stess Malta fit-22 tal-istess xahar. Fil-25 ta' Lulju, fl-imkien ma' Monsinjur Xikluna u s-Sur Garja, kelli laqa għand is-Sur Borċ biex nistudjaw l-immuntar tal-ħaġar prezzjuż li kif konna miftemin kellu jsir f'Malta. Is-Sur Borċ batna għand id-ditta Edgar Bonello ta' Triq Lifran, Ġorbelt Valletta, fejn sal l-immuntar tal-ħaġar fuq il-kuruna miġuba minn Milan. Kien ix-xahar tal-inkurunazzjoni, l-ewwel jum ta' Wissu, meta l-kuruna lesta minn kollox inġabet Għawdex u dik il-lejla stess ġiet esposta fil-katedral biex il-komunità setet tara. Wara li l-kuruna ntweriet diversi drabi fil-katedral, fl-4 ta' Wissu kienet għal-wiri fil-vetrina tas-Sinjuri Lanzon. Dan sar mhux biss biex il-kuruna setet tiġi apprezzata minn dawk li kienu għadhom ma rawix fil-katedral, iżda wkoll b'turija ta' gratitudni għal dak kollu li l-istess familja Lanzon kienet għamlet tas-suċċess tal-kuruna. Tajjeb ngħidu li l-kuruna tal-Assunta tal-katedral hija tassew qotja djoċeżana u għandhom sehem fiha diversi persuni minn Malta bil-kontribuzzjoni tagħhom. L-isfijiet u l-monsinjuri, saċerdoti u lajċi, il-komunitajiet reliġjużi u parrokjali ta' Għawdex, il-koll taw is-sem tagħhom għall-kuruna tal-katedral. Fl-aħħar nett, iżda mhux l-inqas, insemmi l-eċċellenza tiegħu l-Arċisqof Metropolita Monsinjur Gonzi li wkoll bat il-kontribuzzjoni tiegħu. Xhieda oħra tal-imħabba tiegħu għall-katedral fejn għal 20 sena kellu s-sedja veskovili tiegħu. Kienet xewqa ta' Monsinjur Gonzi meta kien għadu isqof tagħna li jwettaq il-proposta lilu nfissra mill-Arċipret tal-Katedral, Monsinjur Alfons Healy, u jinkuruna l-inkwatru tal-Assunta. Il-Providenza riedet li dan iseħħ fi żmien l-isqof attwali Monsinjur Nikol Kawki, li talab u qala mingħand l-Eċċellenza tiegħu il-Papa id-Digrit Pontifiċju għall-inkurunazzjoni solenni tal-inkwatru titolari tal-Knisja Katedrali ta' Għawdex. L-isqof Kawki ma naqas li jagħti l-offerta tiegħu għal din il-kuruna. Mela dan kien artiklu miktub mill-mebki Monsinjur Giovanni Bosco u dan l-artiklu inkiteb 50 sena ilu u ħassejna li nerġgħu nipproduġih għall-interessi tal-qarrejja. Bħalissa il-kwadru titolari għadu fil-pjazza, però l-purċissjoni bdiet nieżla lejn Pjazza Savina u qiegħed jingħata s-salut minn fuq l-għolja ta' Germus.
Issa naqralkom artiklu ieħor miktub mis-seminarista Jeremy Xikluna u jġib li sem Marija Assunta Pellegrina tat-Tama. Wieħed mid-diversi titli mogħtija lill-Verġni Marija u l-Pellegrina tat-Tama. Dan it-titlu jirrifletti l-fidi tal-poplu li minn żmien għal żmien jirrikollu lejn Marija li tinterċedi għalihom f'kull bżonn ta' ħajjithom. Infatti f'din is-sena tal-Ġublew tat-Tama li bdiet propju f'Diċembru li għadda, ma nistgħux ma nitfgħux ħarsitna fuq Marija bħala tama tagħna lkoll. F'dinja mimlija inċertezzi, niket u anki tfixkil, huma ħafna li jfittxu xi kelma ta' faraġġ jew poġġu tama tagħhom f'min jista' joffrilhom l-aħjar direzzjoni. F'dan il-kuntest, il-Knisja matul iż-żminijiet dejjem ħarset u rat f'Marija dik l-omm li tista' toffri t-tama tagħha lill-bnedmin ta' kull żmien. L-għażla tagħha li tittama f'Alla f'kull ċirkustanza, anke fil-momenti l-aktar diffiċli, tagħmilha simbolu ħaj għal kull żmien u għal kull qalb li qed tfittex id-dawl. Tul il-ħajja kollha tagħha, Marija kienet mara ta' tama. Dan għaliex hija waslet sabiex emnet fil-wiegħda ta' Alla u permezz tal-iva tagħha aċċettat il-pjan ta' Alla f'ħajjitha. Dan minkejja li ma kienx ċar qudiemha, imma għexet b'fiduċja assoluta fih. Hi żammet ukoll it-tama tagħha f'Alla, anke f'mumenti ta' diffikultajiet jew tbatija kbira bħalma kienu l-ħarba lejn l-Eġittu, it-telfa ta' Bina Ġesu fit-Tempju u l-passjoni u l-mewt tiegħu fuq is-salib. Il-Papa San Pawlu VI ifakkarna li Marija hija l-mudell perfett tat-tama nisranija. Għaliex hija baqgħet dejjem tittama f'Alla il-Missier u ħallietu jiggwida, anke meta kollox kien jidher mitluf. U dini it-tama nisranija li għandu jkollna aħna lkoll. Jiġifieri li nemnu fil-pjanijiet ta' Alla fil-ħajja tagħna, anki jekk dawn jidhru vojta jew kultant bla sens. Il-ħajja ta' kull nisrani hija pellegrinaġġ simili għal dak ta' Marija. Kull wieħed u waħda minna għandu s-salib tiegħu u anki l-momenti tiegħu ta' inċertezza. Imma b'Marija fuq quddiem, it-triq tagħna ssir waħda ta' tama sigura. Il-Papa Benedittu 16 f'omelija li kien wassal fis-sena 2005 kien qal li Marija ma kellix xiena ċara qudiemha, imma mxiet il-qudiem bid-dawl tal-fidi, bħal dawl tal-fanal li juri biss ftit passi il-qudiem. Għalhekk Marija hija dik li timxi magħna matul il-ħajja kollha tagħna. U mhux ta' bxejn il-Papa Franġisku sejjaħ lil Marija bħala pellegrina tat-tama. Kien ukoll dan il-Papa li fl-2020 fl-eqqel tal-pandemija tal-COVID-19 żied dan it-titlu mal-litanija Lawretana sabiex il-poplu jdur lejha u fiha jsib lajn ta' faraġġ, ta' kuraġġ u ta' tama. L-istess Papa Franġisku fl-omelija tiegħu nhar Santa Marija tal-2020 kien qal: Marija Assunta fis-sema l-ewwel frott ta' salvazzjoni. Hija tfakkarna li l-għan tagħna mhux il-qabar jew it-trab imma l-ġenna. U fil-waqt li aħna għaddejjin minn din l-art, kultant mumija bid-dwejjaq, hija timxi magħna biex twassalna għand bina. Dan jimplika li Marija hija dik il-mara li timxi magħna l-vjaġġ tagħna fuq din l-art, waqt li twassalna biex narfu dejjem aktar nagħmlu r-rieda ta' Alla ta' Bina Ġesu. Il-Papa Franġisku jgħid ukoll li Marija toqgħod ħdejna il-koll u ma tħallinix weħedna, imma tibqa' magħna
bħal kull li ma titlaqx lill-ulieda. Marija hija preżenza ħajja fil-ħajja spiritwali tagħna u mhux xi figura tal-passat, imma ħajja li taraf, tifhem u tħoss dak li għaddi minnu kull wieħed u waħda minna. Il-ewwel dixxiplu, l-ewwel pellegrina u l-ewwel mara ta' fidi. Meta nitilfu t-tama, meta l-ħajja tidher għaċċana u bla skop, tkun hemm, mhux biex tieħu post bina Ġesu, imma biex twassalna għandu. Toqgħod magħna bħalma toqgħod kull ħdejn bina marit u tibqa' tinterċedi għalina l-kull. Fl-aħħar nett Marija hija dik li tinsab magħna f'kull waqt tal-ħajja tagħna, f'kull diffikultà, f'kull dbatija u żgur li ma tħallinix weħedna. Hija wkoll tkompli tqawwilna qalb tagħna u tagħtina lit ta' faraġġ tagħha waqt li tikkumpanjana sabiex naslu nafdaw dejjem aktar fil-mulej Ġesu. Hekk Marija, pellegrina tat-tama, tibqa' turina triq lejn bina Ġesu u tinkoraġġina bħal kull tajba biex ma naqtawx qalbna għax Alla hu fidil u dak li jagħti sens lil kollox. Jgħidu li waslet l-istatwa Franġisk minn fommok li l-alla bil-barka u r-ris kemili nistenna li nara Sinjura illum se tara friska bal-fjura ġejja minn Ruma għal-festa tagħna biex tibqa' fostna għal-dejjem magħna id-nies lejna iċċabru idejhom bil-ferqet iġelbu id-dmuħ minn għajnejhom. Waslet Marija, viva Marija, sejħa Ursina, siti bitija. Waslet Marija, viva Marija, sejħa Ursina, siti bitija. Waslet Marija, viva Marija, sejħa Ursina, siti bitija.
Issa sa naqralkom artiklu ieħor minn Monsinjur Arċipriet Joseph Sultana, l-inkuronazzjoni ta' xbiħat tal-Verġni Marija. Id-draw l-konstitutni li xbiħat tal-Verġni Marija jkunu mżejna b'kuruna regali baqgħet tinfirex kemm fil-Lvant kif ukoll fil-Punent sa minn żmien il-Konċilju ta' Efesu fis-sena 431 wara Kristu. Hija drawwa ta' devozzjoni Marjana li tmur lura l-ewwel żminijiet tal-ħajja tal-komunità Kristjana. Ixbiħat bil-Verġni Marija mlibsa b'sinjali regali u bit-Trinità Qaddisa poġġi l-kuruna fuq ir-ras ta' Marija kienu ħafna komuni. Id-devozzjoni u r-ritt tal-inkuronazzjoni għaddew minn żvilupp kbir, l-ewwel fil-Lvant u eventwalment fil-Punent. Hija ħafna sinifikattiva x-xhieda li torbot flimkien ir-regalità mal-maternità ta' Marija, kif tidher fl-innu famuż Grieg Akatistos u dedikat lil Marija bħala Alla. Nikwota silta mill-aktar kommoventi u meraviljuża fil-konfront ta' Marija. Ninseċinnu lill-Om Sultana li għalija nanni bil-ferħ biex nanni bħer għal-glorja tagħha. O Sinjura, lil Sintana ma jasajx li jfaħrek biżżejjed għax inti tajt id-dawl lil Kristu, is-Sultan tagħna, u ġejt mollija l fuq mis-Serafini. Slim għalik, Sultana tad-dinja. Dan l-innu jiċċelebra l-maternità divina ta' Marija u hekk jafferma ir-regalità tagħha. Ma' żmien din id-drawwa tal-inkuronazzjoni infirxet ukoll fil-Punent speċjalment lejn is-seklu 16 bħala mod kif il-fidili juru l-imħabba u d-devozzjoni Marjana tagħhom. Fil-Knisja Latina, l-insistenza fuq id-dimensjoni regali ta' Marija ipproduċiet innijiet u antifoni bħal huma is-Salve Regina, l'Ave Regina Colleorum u Regina Cieli Laetare, antifona Marjana Arzmillajt. Mingħajr ma ninsew il-litaniji, speċjalment dik Lauretana, li jinfokaw lil Marija bit-titlu ta' Sultana. Eżempju, Sultana tal-Anġli, tal-Patriarki, tal-Profeti, tal-Apostli, tal-Martri, etc. Mill-1600 il-Papit żiedu mal-misteri tal-Rużarju il-misteru tal-Inkuronazzjoni tal-Verġni Marija mit-Trinità Qaddisa misteru tal-Glorja. Il-Papa Piju XII bl-enċiklika Ad Caelum Reginam jinsisti li r-regalità ta' Marija hija r-regalità ta' Kristu li tiġi minn għandu u twassal leħ. F'din l-enċiklika tiegħu ta' 11 Ottubru 1954 il-Papa Piju XII jikteb hekk: ħafna drabi, jew b'mod personali, jew minn idejn is-sfijiet id-delegati minnhom, il-papiet żejnu b'kuruni prezzjużi ixbiħat tal-Verġni Alla li kienu ġiġa sinjali qawwija ta' venerazzjoni pubblika. L-istess Papa fit-tmiem is-sena Marjana tal-1954 bl-enċiklika Fulgens Corona feluq iċ-ċentinarju tad-definizzjoni tad-domma ta' tnissil bla teba tal-Verġni Marija waqqaf il-festa ta' Marija Reġina bid-data tal-31 ta' Mejju. Aktar tard, il-Papa Pawlu VI fis-sena 1969 trasferja għal-jum ta' 22 ta' Wissu feluq l-ottava ta' tluħ fis-sema tal-Verġni Marija biex tidher aktar ir-rabta bejn ir-regalità tal-Verġni Marija u tluħ tagħha fis-sema. Anke il-Papa Giovanni Paolo II tkellem diversi drabi tul il-pontifikat tiegħu fuq ir-regalità ta' Marija
tant li għażel bħala motto il-kliem totus tus. Ir-rit il-qadim tal-inkunazzjoni li kien jintuża xbiħat qaddisa ġie riformat mill-Konċilju Vatikan it-tieni. Bir-riżultat li ktieb liturġiku imsejjaħ ktieb tal-barkiet jipprovdi rit diversi varjazzjonijiet u għażliet. Dan ħa post ir-ritwal għall-inkunazzjoni tal-Verġni Marija li kien ġie approvat uffiċjalment fil-liturġija Rumana fis-seklu 19. Dan ir-rit jesprimi dak li l-Knisja temmen fuq Marija li hija sultana għax hija Alla. Hija sultana wkoll għax hija marbuta ma' Kristu fl-opra tal-fidwa tagħna. U fuq kollox imħabba il-milja tal-grazzja li tpoġġiha l fuq minn kull ħlejqa oħra. Fil-premessi għal dan ir-ritwal imġeddet tal-inkunazzjoni jintroduċu r-rit fid-dawl tad-deċiżjoni li tiġi nkurunata xbija tal-Verġni Marija, waqt li jiċċara li mhux meħtieġ aktar li jintalab il-permess tal-Kapitlu tal-Vatikan. Huwa mistenni mill-Episcopu Dioċesan flimkien mal-komunità lokali li jiddeċiedi l-opportunità tal-inkunazzjoni ta' xbija tal-Verġni Marija. Wieħed iżomm f'moħħu li hu xieraq li jiġu nkurunati biss dawk ix-xbiħat li huma oġġett ta' qima u ta' venerazzjoni minħabba l-fiduċja kbira tal-fidili fl-interċessjoni tal-Verġni Alla u li jgawdu ċerta popolarità devozzjonali tant li l-post fejn huma meqjuma jinbidel f'post u ċentru ta' kult liturġiku ġenwin u ta' ħajja kristjana impenjattiva. Bil-konsegwenza li normalment il-Knisja li fiha tkun meqjuma xbija inkurunata tiġi wkoll elevata għal titlu ta' santwarju. Jibqa' r-ritt solenni anki jekk mhux aktar meħtieġa l-awtorizzazzjoni ta' qabel, hekk li mhux aktar marbut mas-sede apostolika, bir-riżultat li kull isqof għandu l-awtorità li awtorizza dan fid-djoċesi tiegħu. Milli jidher qegħdin noqorbu bl-inkwatru titolari lejn il-pjazza ta' Savina, il-kameraman tagħna ġiġa qiegħed hemmhekk u ħa nittrażmettu dak kollu li sa jsir fi pjazza Savina live bil-live streaming.
U jiena waqt li ikunu għaddejjin daw il-qari tal-letturi u kollox, ħanżowkom informati kollox, u anki b'dak li ħaddu il-banda ċittadina Leore bej qari u ieħor. li ħaġa xirqa għatta mħabba safja u klina li poġġejna f'Ras Marija il-kuruna ta' reġina kif il-kwadru titolari kider tila fis-smewwit għabar vojt blanċli madwara minn dilla ta' tlamiet dakinhar xi nisa twajba bl-ikbar rozza u bżulija ġabru d-deb biex jinsġu minnu il-kuruna għal-Marija. Kulħadd minn dak li kellu ġawar deb u anki flus, anki t-tfal taw is-sem tagħhom għaliex batlu il-karus. Sakemm ta' bidu għal dak li sa jsir ġo Pjazza Savina, sa naqralkom siltiet mill-omeliji tal-Qaddis Papa Pawlu VI.
Għaliex Marija ġiet imtella fis-sema? Imtella fis-sema għax immakulata. Billi Marija kienet bla teba u qatt ma ġiet minsusa mid-dnub oriġinali, minħabba l-privileġġ ta' tnissil bla teba tagħha, kien jixraq li jittikseb il-ħajja eterna fil-milja kollha tagħha. Imtella fis-sema għax hi Omm Alla. Billi Marija tat il-ħajja lil Kristu u Kristu wara li rxoxta ġie mtella fis-sema, kien evidenti u loġiku li fġieħ l-imħabba tal-iben ħdejn ommu hi kellha tissieħeb mill-ewwel bir-ruħ u bil-ġisem fi glorja eterna u fit-trionf tal-ġenna. Tama li niksbu ħajja ta' dejjem. Illum qed niċċelebraw il-festa tal-Assunta, festa tal-ferħ għalina l-kull. Jekk Alla jrid qed naraw il-glorja tagħha fis-sema. Iturina kif għandna nġibu ruħna, sew biex naslu fejna fil-glorja. Il-Madonna mis-sema qed tiftħilna dirajha biex tgħinna u tagħmlilna kuraġġ. U għalhekk din il-festa mal-ferħ qed nissel fina it-tama. It-tama li ngħixu tajjeb il-ħajja preżenti biex niksbu il-ħajja futura fis-sema. Messaġġ importanti nieżel mis-sema. Il-messaġġ hu dan: hemm ħajja oħra wara din il-ħajja. L-askarna li d-destin tal-ħajja ma jintemx f'din id-dinja, iżda hu li hemm minn din-dinja. L-iskopu dmir ewlieni tal-mixja tagħna f'din id-dinja huma li nimmeritaw il-ġenna fejn Marija ġiġa tinstab bir-ruħ u bil-ġisem. Mudell x'nimitaw. Ix-xejra fost il-bnedmin tal-lum hi li nimitaw lill-istars. Dan jikkonferma ħtieġa li jkun hemm figuri ideali li fuqhom infasslu ħajjitna. Il-Knisja trid tippreżentanna dawn l-ideali ta' sbuħija, kobor, tjubija u dinjità morali. Dawn l-ideali għalxejn infittxuhom fl-istars u fl-idoli li l-pubbliċità tirreklamanna. Marija Santisma il-modell veru u awtentiku li għandna nimitaw. Marija fil-għoli iżda qrib tagħna. Marija hi fis-sema, hi unika u tisboq lilna b'kull mod. Iżda Marija hi qrib tagħna għax hi umli. Hi sultana kollha ħniena li tħobb tinżel fost l-imsejkna u tqassam il-grazzi. Għalhekk hi aċċessibbli, kulħadd jista' jersaq lejha. Ħadd ma jiġi mkeċċi, ħadd m'għandu jħossu mwarrab. Marija tnissel fina fiduċja u tama kbira. Omm, sultana u oħtna. Il-Madonna mhix biss omm u sultana tagħna, hi wkoll oħtna u s-sieħba tagħna. Hi wkoll ċittadina ta' din l-art. Għaddiet mill-istess ġrajiet tagħna. Għandha esperjenza aktar minn kulħadd. Kemm jibsa l-ħajja tal-bniedem, imtaqla b'tant tiġrib. L-insara kollha għandhom jistaqsu lilhom infushom. X'kienet tagħmel Marija kieku kienet minn floki? X'tallimni Marija u x'dawl tixħed fuq ħajtu? Waslu.
Kif qegħdin naraw issa minn fuq il-monitors tagħna, il-purċissjoni waslet Pjazza Savina, kulħadd sab is-seating tiegħu. Il-Monsinjuri telgħu fuq il-park ukoll biċċa minnhom. U naħseb qegħdin ipoġġu l-inkwatru wkoll f'postu. Però l-ewwel il-banda kellha ssib posta fuq il-park. U l-banda għandha d-doq appena l-inkwatru jidħol ġo Pjazza Savina. Il-banda Leone se tilqa l-inkwatru bl-innu warda żbejħa tar-rebbija. U mbagħad wara l-animatur jintroduċi ċ-ċelebrazzjoni. Mbagħad iċ-ċelebrant irott is-salib u jagħti l-paċi ta' Kristu x-xoxt li tella fis-sema lill-Ommu, il-Verġni Marija, u għamilha Sultana tas-sema u l-art. U mbagħad iċ-ċelebrant jagħmel l-introduzzjoni tiegħu. Ekku issa qed naraw l-inkwatru riesaq lejn il-palk tiegħu. Ekku issa l-inkwatru qiegħed jersaq lejn fuq il-park fejn ħajpoġġu fuq il-park tiegħu f'postu biex jingħata bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla ġewwa Pjazza Savina.
u l-banda ġiġa bdiet iddoqq l-innu Warda Sbejħa tar-Rebbija. ħarsu lejja u l-ittad il-gżira feġġet l-awrora ħirġa l-kbira ndoqqu jaqniben tal-knisja ewlenija selmu s-sinjura tal-ġmil u żbuħija ħalluha ħatgħaddi iddur mal-beltana iftħula djar tagħkom biex tidħol tgħix magħkom. Annula u kantawna tifħir in-nijiet, poplu għannuna mill-irħula u mill-bliet, għax hekk jixirqilha ix-xemx tal-ħolqiet. Ndoqqu jabbanet jaqniben ferħana għaddejja r-reġina id-dur mal-beltana annula poeti l-sin tal-violini fuq l-arpa mal-anġli u sbeħ kerubini dik l-anja sabiħa li nisġu l-awċi
nixtiequ niskużaw daqsxejn ruħna għax għandna xi problemi fis-sistema tas-sound. Għan nipprovaw nirranġaw mill-aktar fis possibbli.
rivelata.
deb u ħaġar prezzjuż fuq ir-ras ta' Santa Marija Assunta kif impitra mill-artist Michele Busuttil fl-1791. Id-delega pontifiċja kompliet mhux biss iżżid il-kobor tal-festeggiamenti straordinarji, iżda fuq kollox għamlet sinjal taħt il-fatt li l-qima lejn il-Verġin Marija taqadna bħal Knisja tal-bidu, mhux biss bħala Knisja f'Għawdex, iżda wkoll bħala Knisja universali. Hekk ukoll illum, 50 sena wara, u l-Vigarju ta' Kristu, suċċessur ta' Pietru, id-Dusija tiegħu il-Papa Leon 14, li f'din l-okkażjoni jibgħat il-messaġġ tiegħu lill-Knisja miġbura f'Għawdex. Il-lejla jippreżentah lilna in-Nunzju Apostoliku Savio Home Tai-Fai Salesian ta' Don Bosco u moqri fil-verżjoni Maltija mill-eċċellenza tiegħu Monsignor of Anton Tewma. Wara, il-Banda Leone tisegwixxi l-kor tar-Reġina Ċeri Ineggiamo il Signor non è morto mill-opera Cavalleria Rusticana ta' Pietro Mascagni. Fermaw minn qalbna
u b'fiduċja bħala legat straordinarju tagħna biex isseħħ b'mod solenni dik il-ġrajja fuq imsemmija b'tali mod li bir-rit imqazza fi simna tmexxi u bħeġġa tgħallem lil poplu ta' Alla dwar l-interċessjoni tal-imqazza Verġni Marija u l-assunzjoni tagħha għal ġid tal-insara li fija tingħata xhieda lil kull wieħed u waħda minnhom li bina rebaħ il-mewt u li b'mod simili fija jiġifieri l-om maħbuba u d-dixxieplu irid idaħħal fil-ħajja lil dawk kollha li twildu mill-ilma u l-ispirtu. Għaldaqstant, venerabbli ħuna, nitolbuk bil-ħeġġa biex ġentilment issellem lill-aħwa kollha fl-episkopat hemm preżenti, l-awtoritajiet ċivili, il-presbiteri, id-diakni u l-persuni tal-ħajja konsagrata, kif ukoll l-insara lajċi waqt li turihom ir-rieda tajba tagħna. Lil dawn kollha nħeġġu biex fi żmien ta' din is-sena mqazza joffru xhieda tal-fidi, tat-tama u tal-imħabba minn qiegħ qalbhom. Aħna ħanissieħbu il-missjoni tiegħek bit-talb u lilek, venerabbli ħuna, nafdaw b'qalb fiduċjuża taħt il-ħarsien tal-imqazza Verġni Marija u tar-raġel tagħha San Ġusepp. Fl-aħħar nett nagħtu bil-kotra lilek l-ewwel nett il-barka apostolika li għandha tiġi moddija lil dawk kollha li għandhom qed tiġi mibgħut. Minn Castel Gandolfo fis-16 ta' Lulju tifkira tal-imqazza Verġni Marija tal-Olja tal-Karmelu tas-sena mqazza 2025 l-ewwel waħda tal-pontifikat tagħna. Il-Juni 14.
Ministeru tal-Knisja smajna il-kelma tar-raj tal-Knisja imiss issa li nsemmu aħna leħinna u ninaqdu fit-talb għall-interċessjoni tal-imqazza Alla Marija intella s-sema. Sinjuri, inżommu l-ispiritu ta' ġabra sabiex flimkien nitolbu u nkantaw. Tutti, nfaħru l-kobor tal-mulej u ntalbuh li għatina l-umiltà ta' ċkejknej biex bħal Marija narfu il-qawwa ta' Alla fl-istorja tas-salvazzjoni għalhekk nitolbu u ninkantaw. Għaxom ta' Ġesu, il-ħaruf ta' Alla li jneħħi id-dnub tad-dinja. Imma dan il-privileġġ waħdini tiegħek ingħatalek għal ġid tagħna l-koll u lilek. Meta nħarsu lejk aħna nimħu ir-rebħa ta' Kristu, ir-rebħa tal-imħabba ta' Alla fuq il-ħażen. Fejn kotor id-dnub jiġifieri fil-qalb tal-bniedem, kotrot fuq li kotrot il-grazzja bil-qawwa umli tad-dem ta' Ġesu. Int, tfakkarna li aħna mitinbin, imma ma għadniex aktar il-sira ta' dnub. Ibnek, bis-sagrifiċċju tiegħu, farrak il-ħakma tal-ħażen u rebaħ fuq id-dinja.
il-Verġni Marija. Illum nafdawlek lil dawk kollha li f'din il-belt u fid-djoċesi kollha huma mafusejn minn nuqqas ta' fidi, mill-qtieħ il-qalb minħabba dmur, lil dawk li jaħsbu li għalihom m'hemmx tama. L-irtijiet tagħhom huma wisq kbar u li Alla żgur m'għandux ħin x'jaħli magħhom. Lilek nafdalhom għaliex int mhux biss intihom u allura ma tieqa f'qatt tħobb lil uliedek imma inti wkoll il-mimlija bil-grazzja u sa fl-eħxen blamijiet taf iddawwal bir-raġġ tad-dawl ta' Kristu l-xorxt. U biss jista' jfarrak il-ktejjen tal-ħażen, jeħles mill-eħreġ dipendenzi, iħol ir-rabtiet tal-ikbar għat-teħżina u jrattab il-qlub l-aktar jibsa. Fakkarna li għall-imħabba ta' Ġesu Kristu aħna m'għandniex iżjed il-sira ta' dmur, imma ħielsa biex inħobbu biex nixtiequ l-ġid lil xulxin, biex ngħinu lil xulxin bħal aħna, imqarjek differenti minn xulxin. Għall-grazzja ta' Alla aħna differenti minn xulxin. Grazzi li bis-safa tiegħek tagħmlilna l-qalb biex mhux minn dak li hu tajjeb nistħu imma mill-ħażen. Tenna nżommu l-bot minna l-ħazin li bil-qer jġid bil wara l-talbiet ta' invokazzjoni wasal issa l-ħin għat-talba ewlenija ta' din is-serata, il-konsagrazzjoni lill-Verġni Marija. Għal dan l-att ta' konsagrazzjoni, iċ-ċelebrant jinżel quddiem il-ġbija inkurunata waqt li l-ġemgħa iżżomm il-ġabra u b'vuċi waħda tirreċita fl-imkien. nejdu flimkien l-għadda ta' konsagrazzjoni Marija Teodorina. O Marija, Om ta' Alla u Om tagħna, din is-sija aħna lejk induru. Inti Om li tħobbna u tafna. Għalik xejn mu moħbi minn dak li għandna f'qalbna. Om tal-ħmina, tant drabi aħna duqna l-flewwa tiegħek kollha provvidenza, il-preżenza tiegħek li twaddilna s-sliem,
عشان دايم تمشينا لين جسو البرنشب تسليم قال بالمزارية تنوم بالحزن التهبيط بالقفية تانا إن قديسة تفكرنا ليلا ما يطلعناش وحدنا إما يبقى يمشينا بمحبته عش يشتاق يغفر لنا ويرجع يرفعنا فوق صعيدنا كل نوم تانا ليلك وإيد في القلب لتبطيك كان على الكنيسة والأمنا تاكلنا بطيبة دفينة إن تنصف معنا إمقار على لويات تالستوريا تمشينا باللوز عليك لكن نورو انحطوا في البيب تالقلب تيك احنا الولاد اسيستيك في كل سنين انت ما تهديش الزوج تستيدن على الكونفرزيوني انت تعرف كيف تخوض بقية القلب تاعنا وتصميمنا فين انقادوا الفيدوتشيا تاعنا احنا زبوني لين سبيشالمنت في السياق البروفا ما تستمرش الطلب تاعنا وتندكرانا هيك عملت تاعنا من غاليليا متى أجلت السياق اللي بخير تجسد وين انترودوشيت الأول سينيال ديو في الدنيا متى الفيستا كانت دوتا انبدلت في مرار انتيت له ما عندهمش البيت تاني دان من الجديد للند يا أم تانا عشان لو سبيتشالنا للبيت تاعنا انفاق لفنا l'umanità تاعنا صرنا كاباتشي على كل فيولنسا وقلب عنا بزون urgente tal-interċessjoni tiegħek ta' Om. Il-għamilha Om tagħna din it-talba tagħna. Il-kewba tal-baħar. Ħalliniex niġġarru fit-tempesta tal-gwerra. Il-arka tal-pat il-ġdejn. Nebba proġetti u toro ta' rikonċiljazzjoni. Il-art tas-sema. Reġġa lura il-ftijajn li jrid Alla fid-dinja. اقرب المبادة رزان الفندetta علمنا المحفر اهلسنا الورة وخارج للدنيا من تهديد نوكلياري سلطانة الروزاري ارجع فينا الحتيجة لنطلبوا ولنحبوا سلطانة الفاميليا البندمين قول للبوبلي الطريق الفراترنيتà Sultana tal-paċi, ġej il-paċi fid-dinja. Om qaddisa tal-Alla, xinkun taħt is-salej, Ġesu kif lemaħ li tixxieq ħdejk għallek, għawnu ibnek, ekku f'dalek li kull wieħed waħda minna. Imbagħad li tixxieblu li kull wieħed waħda minna u qal għawni ommu, om tagħna. Aħna issa nixtiequ nilqew fil-ħajja tagħna u fl-istorja tagħna. Aħna għalhekk Om Alla Sultana tagħna. Solennament nafdaw u nikkonsagraw lilna nfusna, lill-Knisja u lill-Gżira tagħna, lill-qalb l-teba tiegħek. Il-qadallat tagħna li qed inwettqu fiduċja u mħabba. Lilek għalhekk nikkonsagraw il-ġejjieni tal-familji kollha tagħna, il-ħtiġijiet u x-xewqat taż-żgħażagħ tagħna, il-beżgħat u t-tagħmiet tal-poplu tagħna. Itlob għalina quddiem ibnek Ġesu Kristu. Idħol għalina bil-qalb tiegħek ta' Om Sultana, infawra bl-imħabba tal-Ispirtu. Kabba il-fidi tagħna, ġedded it-tagħna, katta وقوي فينا بالحق. حارس الفاميليا تاعنا زوم دايك فوق الزازة وتفان فرج للداول الأدبار كون أم تالفديلة وتالراية تالكنيسيا موديل وكوبا تالإفانجيليزاسيون جديدة ومرا تاليما اللي فوقك نزل اسبرتو السانتو رجع فوزنا الأرمونية تاعنا أقطع العطش tal-qalb tagħna
Entri jibqaj ħajja tat-tama. Tinsiex l-umanità ta' Ġesu, għamel li dan il-bollu jiftaħ bera il-ħsieb tiegħu, il-qalb tiegħu, bil-ħajja tiegħu għal Kristu, il-feddej waħdin li jgħidu salka mal-Missier mal-Ispirtu Santu għal-lejl ta' dejjem. Ngħidu flimkien l-Età Marija ġeħet lettijiem li dawn fil-qabr qabel ma tellet is-sema kullu ġisem. Slima għalik Marija, grazzi mija, Sinjur miegħek, imbirka inti fost nisa mgħierek il-frod tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik Marija, grazzi mija, Sinjur miegħek, imbirka inti fost nisa mgħierek il-frod tal-ġuftijek Ġesu. Slima għalik Marija, grazzi mija, is-Sinjur miegħek, imbirka inti fost nisa imbirek il-frod tal-ġuftijek Ġesu. O Marija wis grazzjuża, inti nomli żjed glorjuża, inti l-bejt, inti raqusa tal-immazza Trinità, mela lilek o Marija, aħna nagħtu kull forrija sabiex miegħek imennija ingawdu fl-eternità. Il-tradizzjoni tal-Warda tad-Deb mogħtija mill-Papa hija drawwa antika tal-Knisja Kattolika li tmur lura sa tal-inqas is-seklu 11. Din tissimbolizza l-barka u r-rikonoxximent papali. Tradizzjonalment din kienet tiġi mbierka fir-raba' ħadd tar-Randan, dak li huwa magħruf bħala ħadd il-fer meta l-vjola tar-Randan isir ir-roża. Imbagħad din il-warda kienet tiġi mogħtija lill-individwi, istituzzjonijiet reliġjużi jew komunitajiet li jkunu wrew fidi, servizz u impenn straordinarju lejn il-Knisja Kattolika. Hija li dan li tingħata wkoll lill-santwarji u monarki. Għalhekk huwa bil-wisq aktar floku li l-Warda tad-Deb tiġi mogħtija lill-ġbijat l-aktar devoti tal-Verġini Marija. Kif il-Papa Benedittu XVI tal-Warda tad-Deb li ġbija tal-Madonna tas-Sema ta' Pilu, hekk illum il-Papa Leon XIV permezz tal-legat tiegħu joffri Warda tad-Deb li ġbija inkurunata ta' Santa Marija mtella-Sema, meqjuma bħala titolata tal-Matriċi Kolleġjata, Sattwarju u Katedral ta' Għawdex. Kantaw flimkien l-innu is-Sultana tal-Paċi.
fost dak l-okkażjonijiet straordinarji li jkun naqxa fl-annali tal-istorja u daqstant ieħor fil-dub tal-poplu li jkun assista għalihom. Ħafna drabi dawn l-okkażjonijiet isibuhom immarkati b'letteratura taċ-ċirkustanza, l-aktar popolari fosthom il-poeżija. Il-poeżija kommemorattiva, emottiva u eżaltanti. Hija tassew sinifikanti li llum inżommu rabta mal-ġrajja tal-inkoronazzjoni ta' 50 sena ilu billi nisimgħu mill-ġdid il-versi tal-mibki iżda qatt minsi Giannino Cremona, il-poeta tal-Assunta, li fl-1975 waqt li kien iservi bħala President tas-Soċjetà Filarmonika Leone kien ukoll mas-Sinjorina Marija Zammini li lejla hawn preżenti dak iż-żmien direttriċi tal-Kollegijiet tal-Katedral, ir-rappreżentant tal-komunità parrokjali li għaddiet b'kuntratt il-kuruna tad-deb ħaġa prezzjuż lill-Arċidjakonu tal-Katedral Monsignor Paolo Caucchi. F'dik l-okkażjoni, Cremona kien ukoll niseġ il-blues li jibqgħu imnaqxa fil-qlub tal-poplu tagħna. Jaqra lilna lejla il-neputi John Cremona lil Marija Assunta fjum l-inkoronazzjoni 15 ta' Wissu 1975. Lil Marija Assunta fjum l-inkoronazzjoni. Qatt ma żerna jum isbaħ fa' Wissu fuq dil-art sbejħa tagħna l-Awċin. Qatt ma deru hekk sbejħa wirsina fuq ix-xefa lil-wien imżewġin. Hemm fil-bogħod fejn is-sema u l-baħar jitbaxxew biex ibuqsu l-xulxin kien hemm festa ta' ġmiel u kuluri lewn id-deb, lewn il-qrol u l-peprin. U minn ġuf dik ix-xena smewwija mistaxija ta' dawl ta' dija prefet rasa s-sultana tal-ħlejja fil-bissima sabiħa u dwija biex tħabbrilna li wasal sa fl-aħħar dak il-jum istennejna għal snin, jum li jibqa' dejjem imnaqqax fil-qlub tagħna, il-qlub tal-Awċin. F'dik il-għodwa sabiħa ta' Wissu kien hemm fl-arja bħal roda ta' ferr, il-kampnarja għandew għanja waħda, l-anja ħelwa tal-paċi u s-ser. Għax fil-belt il-qadima tal-gżira fejn inkitbet l-istorja ta' snin, ġrajja ġdida f'dal-jum se tinkiteb mal-ġrajjiet tal-ġens tagħna l-Awċin. F'dan il-maqdef ewlieni ta' beltna, monument tal-istorja u taż-żmien fejn il-ħila tal-id tal-imgħallem fuq kull ġebla tinsab kull imkien, sa minn meta l-mirkeb ta' Pawlu tkisser b'ċejjeġ fuq l-art tal-Maltin, ġiet Marija biex tibqa' magħna ġo fih tagħmmar bħala om tal-Awċin. U minn hemm daqs il-kewba li tiddi fuq l-għoljiet minn ġol baħar ħirġien, baqgħet tiddi kif tidher fuq l-arma ta' gżiritna ta' din l-art tal-Awċin. Baqgħet tiddi bħal xemx f'sema sajfi li flaxija ma tninx taħt l-miet, imma dejjem sabiħa u rsina timla l-qlubna bil-ferr li tagħmel. U dil-gewba sabiħa u rsina bosta drabi fil-jiem imqalbin meta l-ħalel fuq xtutna qawwija dew jitkissru bl-aqniena madbin. Meta s-sema kien majjeb u mkeffen minn sħab iswed mudlam u sewdieni u fuq rasna bħal rat dew jitgerbu il-ħsejjes kiefra tal-għadu ħajjieni. Dlong ħarsitna fil-għoli ġerrejna il-fuq misħab lejn il-beraħ bla tmiem. U hemm kienet il-kewba tal-faraġġ, is-sultana tal-paċi u l-isliem. Kienet hemm meta l-mislem qarrieti ġabar saħħtu u niżel mill-eluf biex jaħkimna u jaħridna għal dejjem taħt il-qilla tan-nar u tas-sjuf. F'dik il-ġrajja mdemma u tal-biża l-ikbar waħda fil-ktieb tal-ġrajjiet tul l-assedju rabatna ta' dari fija biss żgur poġġew it-tamiet. Sakemm feġġet dik l-għodwa sabiħa ta' Settembru, il-jum tal-Maltin, jum ir-rebħa li qatt ma tintesa fit-tiġrid tal-ġrajjiet u tas-snin. Kienet hemm fl-aħħar ġlieda dinjija waqt ix-xita tan-nar u l-azzar
li fuq rasna bl-ħniena bdiet tfaqqa bħal tempesta qalila tan-nar. F'dawk il-jiemek tal-biża' u ta' erda, meta kollox kien jibki bil-hemm għax kull tama fil-qawwa tal-armi kienet għebet għax kollox intemm, għal darb'oħra Marija mis-sema reġgħet semet it-talb tal-Maltin. ħareġ jaħraq bl-imħabba u l-ħeġġa minn ġoħluhom bil-hemm mifnijin. F'nofsa wissu il-jum ta' Marija waslu fostna li ġfien mobbijin, blejxien u bil-luna meħtieġa li salvat mid-delfien il-Maltin. Raġun kellhom dal-għodu l-kampnari jinslu mota ta' ilħna ferrieħa. Raġun kellhom l-wien tal-qawsalla iżejnu s-sema f'dil-għodu sabiħa. Għaliex żgur li dal-jum kbir għalina kien mis-sema magħżula l-Marija biex fuq rasa mpoġġula l-kuruna li tagħmilha sultana Awċija. Raġun kellha biħġara tinġabar ġewwa belna l-kotra l-enija sabiex tfaħħar u tkanta ferħana l-isbaħinnu ta' ġiet lil-Marija. Kien nistħajjel li l-anġli fis-sema qegħdin jgħidu għalina l-bnedmin x'in jaraw sa fejn twassal l-imħabba għal Marija li għandhom l-Awċija. Dik Marija li ftit ta' snin ilu marret tkellem lil tfajla raħlija. Dik Marija li semmet leħinha fil-kampanja sabiħa Awċija. Għawdex kollu Marija jsellimlek u jannilek laqwenni ta' ġieħ fuq xuftejna daqs l-asel ta' Malta, idoqħlejn dak ismek sabiħ. Jannu ismek li mqades imxerda ma' kull rokna tal-gżejjer Maltin. Jannu ismek u li dawn il-gżejjer għaliex bih imkabrin u mżejnin. Tanni ismek il-kotra l-enija waqt li tażlek u taħtrek reġina. Jannu ismek il-gżejjer sartana li semħlejju ta' omkom ħanija. U fil-waqt li narawtek sabiħa bil-kuruna fuq rasek debija minn ġoqlubna qawwija u ħerqana toħroġ lajta minn dija foħrija. Kemm tixraqlek Marija l-kuruna li nifġulek għal rasek l-Awċija mid-diamanti u l-ħaġar leħjieni, mill-brillanti, mid-deb l-aktar fin. Iżda d-dija tal-ġawar tintefa' dejn il-ħarsa sabiħa ta' għajnejk, isbuħija tad-deb bħal tistaħba wara l-ħlewwa u l-ġmiel ta' għaddejk. Għax il-ħila meqjusa tal-bniedem f'ira wisq biex iżżejnek sabiħ. Int jixraqlek mhux biss deb u ġawar, ma xi ħaġa li tik aktar ġiel. Għaliex int l-akbar opra li ħarġet minn idejn ta' minn bena l-ħolqien. Int l-għaxqa u l-ġieħ ta' minn għamlek, int il-kewba li tiddi f'kull żmien. La tħares lejn il-faqar ta' wietna, lejn id-deb li biħmorna żejnu. Aqra f'qlubna Marija u wara, kemm uliedek l-Awċin iħobbu, Ġannin u Cremona. Lil-Monsignor Arċifrid, Joseph Sultana, sabiex isiru xi ringrazzjamenti u anke preżentazzjonijiet tal-okkażjoni. Hekk kif qegħdin noqorbu lejn it-tmiem ta' din il-ċelebrazzjoni tal-lejla f'isem il-Kapitlu tal-Katedral u f'isem il-Parroċċ tal-Katedrali wasal ir-Ratt il-Ħajr lil dawk kollha li taw sew, partikolarment ir-Rod Ħaj lilek, Eminenza Kardinal Legat Mario Grek, illi aċċettajt dak illi afdalek il-Papa il-Jun 14 għal daqstant ir-Ratt il-Ħajr tagħna lilek waslu wkoll bħala Ratt il-Ħajr u gratitudni lid-dusja tiegħu il-Papa l-Jun 14. Kif smajtu konna diġà bdejna bil-korrespondenza mal-Papa Franċisku biex ikollna preżenti fostna l-legat u għall-grazzja ta' Alla u ta' Marija il-Papa l-Jun 14 li jitilli kopli fuq il-passi tal-predeċessur tiegħu u jkollna hawnhekk fostna l-Kardinal Legat għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Nestendu dan ir-Ratt il-Ħajr lil nisqod Djoċesana Anton Tewma,
illi laqa talba tal-kapitlu tal-katedral u wassala ġewwa Ruma sabiex il-lejla inkunu nistgħu nagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni fil-preżenza tal-Kardinal Legat, ir-Rotħajru koll il-Nunzju Apostoliku li jingħaqad magħna waqt din iċ-ċelebrazzjoni. Ħaj speċjali l-Kumitat Organizzattiv lill-Kunsill Parrokjali u partikolarment lis-Soċjetà Filarmonika Leone, il-Kumitat, il-Bandisti, il-Surmast, il-Kor, il-Grupp tal-Armar, il-Vampa u iż-Żgħażagħ Iljuni li janimaw din iċ-ċelebrazzjoni u l-festa tal-lejla. ċert li din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla tiżdied ma' tant annali li għandha s-Soċjetà Leone marbutin ma' ċelebrazzjonijiet kbar Marjani li nżammu fil-gżira tagħna ta' Għawdex. Nestendi jiena r-ratti l-ħajt tagħna lill-awtoritajiet ċivili hawn preżenti, il-Kunsill Lokali tal-Belt Victoria, l-Kapieti tad-Djoċesi, il-Kulleġġ tal-Kappellani Reliġjużi, il-Victoria Scout Group u l-Pulizija flimkien ma' Transport Malta tal-Għajnuna. Ir-Rotħajn lil dawk kollha li kienu voluti fil-loġistika tal-lejla, lil dawk li preparaw il-palkijiet hawnhekk il-pjazza bis-seating, l-ushers, is-sakristani, is-seminaristi, dawk li ħadu ħsieb jorganizzaw it-tfal tal-parroċċa biex jibqgħu jiftakru dan il-jum partikolari, partikolarment ħaj lill-katekisti u l-animaturi. Fl-aħħar grazzi lir-residenti ta' Pjazza Sabina tal-Għajnuna, il-morda li jsostuna bit-talb tagħhom li kienu qegħdin isegħuna u l-istaff ta' Radio Katedral li wassal din it-trasmissjoni permezz tal-live streaming. Ma kienx possibbli għalina l-lejla illi nsemmu bisimhom lil kull min hemm 50 sena ilu u lil kull min ikkontribwixxa sabiex sedet titwettat din il-ġrajja tal-inkurnazzjoni, saċerdoti u poplu ta' Alla. Imma fiduċjuż illi dawn kollha din jaslu ma' Marija Assunta tal-Kuruna li ma titbielx, il-ħajja ta' dejjem fis-sema. U waħda li qegħdin hawn il-lejla kellna l-grazzja li Marija reġgħet fakritna kemm bilha Ġesu jsalta u kemm is-salta tiegħu hija miftuħa biex tħaddal lilna ħalli insaltnu għal dejjem magħhom fis-sema. Amen. Grazzi. Din l-okkażjoni anke il-Kardinal Legat se jirrappreżenta dawn iż-żewġ tifkirijiet għandna x-xbija tat-titular kif ukoll l-xbija tal-istatwa Santa Marija illi ġew iffirmati mill-tusija tiegħu il-Papa Leon 13. U allura l-ewwel xbija se jingħata lill-Kapitlu tal-Katedral u għaldaqstant nistieden lill-Vigarju Ġenerali President tal-Kapitlu tal-Katedral biex jirċievi din it-tifkira. U issa nistieden anke lill-President tas-Soċjetà Filarmonika Leone, Dr. Michael Carumana li sejjer jirċievi x-xbija tal-vara ta' Santa Marija affermata mill-Papa Leon 13 sabiex tinżamm ukoll bħala tifkira sewwa fil-każin fis-sede tas-Soċjetà Filarmonika Leone. Il-ġimgħa l-oħra kelli udjenza mal-Papa u fakkarni jew għalli inti għandek tmur Għawdex. Għalli jien għandi memorji żbieħ ta' meta ġejt Għawdex kien naturalment kien perjod ġenerali tal-Augustinjani imma għandu memorja pożittiva tal-Knisja f'Għawdex. Jibgħat iselli għalikom il-koll u kif ingħata din-littra li qara l-Iskoftana il-Papa jibgħatilkom il-marka tiegħu. Li tagħni din-littra li normalment hija littra personali li hija nominali bħala legat tiegħu. Ma jien nixtieq inħallija lilek, Eċċellenza. Għalli tibqa'
F'dan il-waqt ukoll il-President tal-Kapitlu, Monsignor Tarcisio Camilleri, Vigarju Ġenerali, sejjer jippreżenta żewġ ritratti li jfakru l-inkurnazzjoni 50 sena ilu. L-ewwel nett wieħed is-Soċjetà Filarmonika Leone, li anke dakinhar kienet ħadet seb ħallejla sabiex jinżamm anke fis-sede tagħha. Bit-tieni tifkira. Il-tieni tifkira sejren nagħtuha lis-Sur Tom Cremona, tifkira tal-Aziz Missieru Francis Cremona li kienu li ħa ir-ritratti li għadhom ifakru dak li ġara hawnhekk f'dan il-misra 50 sena ilu waqt il-ċelebrazzjoni tal-inkurnazzjoni. B'hekk, Sinjuri, wasalna fit-tmiem ta' din iċ-ċelebrazzjoni ta' Qima Marjana. Iżda l-okkażjoni tkompli bil-Barka Apostolika, eżekuzzjoni ta' din il-kbir ta' Santa Marija, u minnu fih il-proċessjoni solenni u d-daħla tal-kwadru titolari inkurunat lura fil-Katedral ta' Għawdex. Għaldaqstant, nistednukom sabiex fit-tmiem l-kbir kif tkunu bil-wieqfa tikkollaboraw mal-assistenti tagħna sabiex jitneħħew is-siġġijiet sabiex tibda l-proċessjoni li intom ukoll mistiedna ta' kumpanija. Sinjuri, inħu Il-mulej ma'kum. Alla ħanejn bġieħ li mħabba li kellu għallum nibnu jagħtikom is-saħħa fir-ruħ bil-ġisem. Ġesu Kristu, frott imbieħ tal-Verġini Marija, iżejjinkom kull virtu għalli tkunu aktar toġbu. L-Ispirtu Santu li niżel fil-Verġini Marija jagħtikom il-ħlewwa tas-sliem biex jħeġġiġkom għall-għaqda fih-dan il-Knisja Om. Ibenilkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispirtu Santu.
Ħajjit li nisġu l-istorja tal-ġestana bil-wis eżis għalina li kibru tlaħmu mana wis iktar minn daw kollha min uxa fuq l-irħam imfakra fil-bronz kisa fil-fidda jew fir-ram minn dawk li ġew miktuba fil-paġni ta' qlubija li kitbu ix-xjuħ tagħna bix-xabla u bid-dmija hemm ġrajja wis għażiża min uxa fil-qlub tagħna bl-imħabba dejjem sħuna li tibqa' dejjem magħna il-ġrajja dejjem ġdida bi-żmien qatt ma tixjieq ma' snin aktar tiġġedded titfaħħar u tiżbied il-ġrajja meta waslet fuq xtut il-gżira tagħna l-istatwa tal-Assunta u l-om patruna tagħna. Jgħidu li waslet l-istatwa Franġisk minn fommok li l-alla bil-barka u ris kemili nistenna li nara Sinjura illum se tara friska bal-fjura ġejja minn Ruma għal-festa tagħna biex tibqa' fostna għal dejjem magħna iċ-ġejjin lejna iċċabru idejhom bil-ferqet iġelbu id-dmugħ minn għajnejhom. Waslet Marija, viva Marija, sejħa Ursina, senti bittija. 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 Nitlobkom bibtana jizzommu iskit għaliex tat ngħidilkom illum żewġ kelmiet. Viva President, viva s-soċjetà, viva l-festa tagħna, festa l-arità. Viva President, viva s-soċjetà, viva l-festa tagħna, festa l-arità. Bandis tal-parruċċa
jannulanja għal-ħajja l-aktar kbira li seħħet tant snin ilu fil-qalba tal-gżira ħalluhom jagħmlu festa dal-jum sabiħ għalina ta' meta l-qajna fostna lil-lom tagħna ħanina ħalluhom jannulanja l-annew l-eżis juħtana illum is-sirietna qegħdin jifirqu magħna għaliex nofseklu ilu il-Knisja ewlenija laqgħet għall-ewwel darba l-istatwa ta' Marija.
se tara friska pal-fjura ġejja minn Ruma. Għal-festa tagħna biex tibqa' fostna għal dejjem magħna. Diġej lejna, iċċabfu idejhom, bil-ferħet iġelbu, id-dmuħ minn għajnejhom. Nitlobkom bit-tana iżommu iskiet, għaliex xtaqt ngħidilkom illum żewġ kelmiet. Bandisti u parruċċani u kull min qed jismani, seħħet il-ħolma tagħna, Marija qiegħda magħna, ħarsu xi ġmiel ta' statwa, għamilna ta' Marija, ċaċbu ifirħu bija, ix-xemx tal-ġmielu tija. Waslet Santa Marija, mir-Ruma ifirħu bija. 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 Waslet Santa Marija, fost il-ġrajiet li nisġu l-istorja tal-ġestana bil-wis eżis għalina li kibru tlaħmu mana wis iktar minn dawn kollha milħuxa fuq l-irħam imfakra fil-bronz kisa fil-fida jew fir-ram minn dawk li ġew miktuba fil-paġni ta' qlubija li kitbu ix-xjuħ tagħna
statwa Franġisk minn fommok li l-alla bil-barka u ris kebili nistenna li nara senjura illum se tara friska pal-fjura ġeja minn Ruma għal-festa tana biex tibqa fostna għal-dejjem għana id-ġejjin lejna iċċafru idejjom bil-ferqet iġelbu id-muħ minn għajnejjom Osset Marija, Viva Marija, Sema Ursina, Siti Bitija Osset Marija, Viva Marija,
ġrajiet li nisġu l-istorja tal-ġestana bil-wis eżis għalina li kibru tlaħmu mana wis iktar minn dawn kollha minħuxa fuq l-irħam infakra fil-bronz kisa fil-fida jew fir-ram minn dawk li ġew miktuba fil-paġni ta' qlubija li kitbu ix-xjuħ tagħna bix-xabla u bid-dmija hemm ġrajja wis għażiża minħuxa fil-qlub tagħna bl-imħabba dejjem sħuna li tibqa' dejjem magħna il-ġrajja dejjem ġdida biż-żmien qatt ma tixjieq ma' snin aktar tiġġedded titfaħħar u tiżbied il-ġrajja meta waslet fuq xtut il-gżira tagħna l-istatwa tal-Assunta u l-patruna tagħna. Jgħidu li waslet l-istatwa Franġis minn fommok li l-alla bil-barka u ris kemili nistenna li nara sinjura illum se tara friska bal-fjura ġejja minn Ruma għal-festa tagħna biex tibqa' fostna għal-dejjem magħna iġġej lejna iċċafru idejhom bil-ferqet iġelbu id-dmuħ minn għajnejhom. Waslet Marija, viva Marija, sema Ursina, siti bitija. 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 Nitlobkom bit-tana iżommu iskiet għaliex xtaqt ngħidilkom illum żewġ kelmiet. Viva l-President, viva s-soċjetà, viva l-festa tagħna festa l-verità. Viva l-President, viva s-soċjetà, viva l-festa tagħna festa l-verità.
fost il-ġrajiet li nisġu l-istorja tal-ġestana bil-wis eżis għalina li kibru tlaħmu mana wis iktar minn daw kolla minn uxa fuq l-irħam imfakra fil-bronz kisa fil-fidda jew fir-ram minn dawk li ġew miktuba fil-paġni ta' qlubija li kitbu ix-xjuħ tagħna bix-xabla u bid-dmija hemm ġrajja wis għażiża minn uxa fil-qlub tagħna bl-imħabba dejjem sħuna li tibqa' dejjem magħna il-ġrajja dejjem ġdida bi-żmien qatt ma tixjieq ma' snin aktar tiġġedded titfaħħar u tiżbied il-ġrajja meta waslet fuq xtut il-gżira tagħna l-istatwa tal-Assunta u l-om patruna tagħna. Jajdu li waslet l-istatwa Franġisk minn fommok li l-alla bil-barka u ris Kemili nistenna li nara senjura illum se tara friska pal-fjur